Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK. Hello. Carlos, kelli moment, għaxet nikol. Abigail kombinazzjoni għal darba t-tikol, l-axar darba ġabet ċena u ek. Ħanżir minn tal-għalqa ħanti. ċena sħiħa, ma insomma. Ma l-lum għanna ġiġ ħbib tana. Ma tanċi nafu xurxin. Ma tanċi nafu xurxin, ma f'dif fizmin li sir nafu xurxin, nejmin nis vera interessanti, kif għalet Abigail ġiġ podcasters, mux hekk, għannek għandi il-Sajan. ċanna Sajan. Kif għalla Irina. Illi għandu l-podcast tijaw u huwa podcast verament interessanti għax jitratta fuq ħafna temi li l-interessawni partikolarment. Nitkelmu UFO, spiriti, l-okkult, Kollox li ma jitħaddix, li ma eżatt. affarijiet fringe ħafna, u vera. Naħseb jina l-answer jiġi from the fringes of reality. Eżatt, very interesting stuff. U Ricky? U sur Ricky li għandu podcast vera interessant. Inti s-sabdejt, Ricky? Għal-kem ġili rajtek qabel. Ġem intella videos, ma għabad vedu l-on podcast. L-era ta' 2020 law. Ġiri, għattara ma daw podcast jidu l-intella. U bad bdew, u bad bħalum sena mort fuq ta' Sajan l-ewel darba. All right, okay. Għamin emlem senna ħbib. Yes. U pratikament ġejt mistiden residenti. Okay. Eżatt, innu tajt. Għamma bidnaqla l-on panik tal Top, top. Xinu għu? Top. Li ħani l xumħob jena peress li jikel dem xewqa fħajti, jimħabba l-ignoranza batejt ħafna b'da għon zaħir. Allura xtaqt kem jista' jkun I spread knowledge anywhere it is possible. Għaxi ma sibtux zaħir il-knowledge, kont limitat jew il-bibja jew fej kont immur bis nitgħallem tal-ġahova biex niftiemu. Sewa. Kont tal-Ġehova? Allura, dik ħaġa ma rittix. Tajt minn dik Mela, meta kelli 16 un bat tutlaqt. U tbati ħafna meta titlaq un bat xemmek. Iwa, xumma. Ija kontattinna din-istoria. Insomma, anyway, nidħol fuq dawn affarijiet. U kont għamil time Ma jena interessani, hi. Isma, tafx ismu dal-podcast, u nikxfu l-karti. Issa nikxfu l-karti. U għetla nikber kol il-mezzi kif, I try to kemm jista' jkun. U inti kontattili, inti tħobb il-knowledge, inti vera tħobb titgħallem. Allura f'sibt opportunità eżempju ta' sajja għandhom xaba views bħalkom nimmaġini. U qed taw bomba. Ma interessanix minn flus. Isma' nsaqsik. Għax qed insegwi każ l-Italja bħalissa fuq murder u hekk. U tlieta minnhom membri tal-Ġehova. Sewa. U qed jispjegaw fuq kemm hu diffiċli biex actually titlaq. Għax once jekk persuna titlaq il-komunità kollha ma tibqax tkellimha vera. Ekku ħana dik xi ġri. U dik hija l-ikbar difett l-għandhom ma opinjoni dak jagħmel li jrid. Semmek inti tmendi tittemmen tiġ toqgħod rasek l-isfel. Tagħmilha fuq kien nifsek. Il-problem inti meta setet bħal dawk, meta psikoloġikament tagħmel ħsara ħadd ieħor. Issa xi jiġri eżempju, inti tifel ta' 3 snin jien eżempju, għamu missier iddeċidew tal-Ġehova ma kellhom leta tagħhom. Kellhom 35-40 ma mhux xejn ħażin huma. Għażlu minn jom l-aħjar. Imma inta tri ma żilx. Issa xi jiġri kelli 16, 17 u qed ma toċċali għadat platform u tlaqt. Di moment li inti titlaq, inti jisek mit instant li jek switch il-ħbib kollha li kellek hemm inti tkun ġej. Kollox jarawk fi triq ma jsellmulekx, ma jkellmek ħadd, u tiġi standing alone ta' dik l-età vulnerabbli. Issa kien hemm min għamel suicidju eżempju, kien hemm min spiċċa. Għax inti titlef il-kulħadd jekk. Anka jekk tkun mammet jgħidula tkun baptized magħhom, tiġi disfellowship. Disfellowship jerġa' qasommok missierek ħutek ħadd disowned. Allura inti jifqgħu emozjonalment. Le, jiena le ħijjiwa. X'inha tifjata u min. Ma nafx il-għala, x'inhi konna baptized, imma jiena qatt ma kont spiċċaj disfellowship u ħija kien spiċċa disfellowship. U il-ħaġija l-maġġorità issa arranġawha f'Marzu fl-aħħar. Għamilt ħajti ġifiri ġilida di mal-familjari tiegħi eżempju ma tal-Ġehova, s-sezinu kif tistax bniedem da kollu. Għax ħajitla. Jażel li ibidel reġa bħal kif intom għamiltu wara kollox kontu ketli kont ħaltu tal-Ġehova. Għamkom u missirkom uħudkom baqgħu kelmukom. Ġifiri jiena bil-kontra le. U jġennu kep psikoloġikament ġifiri fucking it-tija l-isfel men. Għax inti immaġina in-nukleju kollu tiegħek jisparixxi. Jisparixxi mhux gradually hekk. Sekonda. Jew parti mis-setta jew barra minn kollox. Jew mana jew kontra tagħna. Għaldi jekk inti tkun mammet ma jaċċettawx. No, jekk tkun mammet erdajtu.
Issa sabiħa jintammit ta' 13. Ara ta' 13 xi tkun taf. Eżatt. Sorry, għax nista' nitkellem. Mela, li Tifhem kif ġifieri inti ta' 13 inti tiddeċidi għax tara l-kummissierek qed jgħidulek ħeġġuk, tara l-ħudek, tara sħabek, tagħmilha hekk tipo. L-ostja. Social da. Social condition. Mhux inti fim ġifieri l-ispiritwalità ta' 13 sena. Alright, ħankomplu del-waqt, ħan nitfaw is-sigla. Għamilna diskussjoni qabel sigla torti għajna. Immatlek x'għandek. Ejwa, ma looking forward. Tant waqt is-sigla, guys, araw il-karti. Alright, araw il-karti. Ħalli ħataw s-sassa. Narawkom dat. Mela, Carlos, namlu il-toast, intom għandkom, xax ma jxarbux alkohol. Eżatt. Guys, ħanajdu l-verità kollha l-verità biss. U ringrazzja l-sponsor, Carlos. Mela, Zardetto minn Ħansa, Prosecco vera tajjeb, u għawla l-karti Abigail. Kompli għaddej. ċet tagħmel Abigail? Fix kilt, waqqaf, għetna professionalizm ta' Abigail Mallija. Mhux hekk. Mhux taf xi ħarbet l-Amerika. Ukoll il-sbib tagħna Fjord di Vita għal dan il-platter tal-lum. Li jinġa daħant. Li diġà bil-Malti Abigail. Mux toqgħod lura. Mela, jiena nibda. Mela, ir-regoli waħda bis-sanna li nibda jiena, right? Issa. Ħanibda insaqsi li Sajan. Qed tifhimni u vera. Eżatt, tifhimni. Fil-fri li tindaħlu ma l-ewwel li tiwieġeb Sajan. U d-domanda hi kulħadd għandu jkollu dritt li jivvota? Ma naħsibx. Le? Ma naħsibx. U kif? Mhux rigward gender jew hekk. Sawa? Le, fl-elezzjoni ġenerali. Ija, le, mux rigwarda x-mara jew ra. Alla ħares għadna mek ġbir. Ija, le, ma għaddoblek il-tassa. Għataw minn Immaġina. Xiexa minn jasab jenni sa mandom fil-votaw? Minn ignorant, men. Madonna. Forri. Naħseb li tibbaza fuq il-mental health u affarijiet oħra. U jinnaf Mental health, per eżempju? Mental health, u eżempju, kraw minn mux daqsek ċar minn moħħu jifħajabbat jivvota hekk. Jena eżempju, jena deċidejt li di l-axħar elezzjoni li votajt, ma konċ għan vota, imma s-sur Mirko da u l-oħrajn għallu li vota u mort nivvota. Messa daqsek. U għedrom il-verta u tajdik 20,000 euro. Well done, Riki. La, jgħamani. Ma nasbħa nivvota jgħan tifli, mis Riki, titkellimni. Indipendenti. Jemma naqbel ma Sajan ħafna fuq di. Sema naqblu f'xejf pratikament ħafna affarijiet. Li mux kullħat għandu jkollu. No, żgur li le. Kif tista' jivvota kulħadd? Kif inhu bħalissa? Kif jista' jiġi bniedem? Mela inti għandek bniedem fuq naħa. Illi da qed jevalwa l-futur ta' Malta mill-aspett tal-ekonomija, mill-aspett ta' kemm overpopulation, mill-aspett ta' pereżempju kemm ħajkollok inti soċjetà healthy bl-ambjent naturali. Ma min m'għandux jivvota skont. Issa ħanik m'għandux jivvota, mbagħad jiġri ħajda kien minn dak kollha ma interessani minn xejn sabiħ. Li jena li ħattiju l-bal tal-Verdun fil-Gaġġa. Mela inti il-futur tal-pajjiż tibbaża fuq il-bal tal-Verdun. Imma kif se tiġġudika? Ħanedek kif tiġġudika. Se tagħmel eżami? Ħanedek kif tista' tagħmilha dik. Ibsa ħafna biex tagħmilha ta' ġifieri ta'. Inti titbiddel is-sistema kif jiġu eletti. Għax li inti spjegali. Mela, inti kif qiegħda bid-distretti u hekk infottija s-sistema. Illa għax id-distretti ħajġu volaw biss il-Labor u l-Nazzjonalisti, il-Blu u l-Aħmar, dik għalhekk maħduma hekk. Issa, minn xi tittamel, inti l-ewwel tittamel titmur ix-xaqleb kif qiegħda kif issir id-demokrazija fil-Franza. Mentre l-ewwel tippreżenta nies għal-leadership. Fimt? Pereżempju, Kristjena, Sajan u Carlos u Abigail. U miegħed m'għandu grazzja. L-inser taħt il-Labor. Inti l-indipendenti imma, ka' eżempju Carlos, inni siedu strada kemm jitkellem bis-sens ara, minix laburistu nazzjonisti, ma jkun preferi jkunu biex imexxa xi jirraġuna sewwa. Insomma, tiftaħ il-vot ma' Malta kollha. Tiftaħ ma' Malta kollha, l-vot inkella. Imma dik orajt fimta. Dik fimta, semmek fimt. Imma kif ħan iddeċidu mill-popolazzjoni kollha min għandu jkollu l-vot u min le. Għax tal-mental health nifhimha xi jkollok psikjatra jagħmel assessment u jgħid isma'. Having said that, jiena kelli generalized anxiety disorder, ġifri din kollu bil-panic attacks. Sawa. Ma kellix id-dritt nivvota? Le, mhux rigward hekk. Rigward eżempju. Demenzja. Le, mhux demenzja, rigward
L-intelligenza tal-bniedem. Inti fuq l-intelligenza Fuq titkellem. l-intelligenza, oh. Imma kif se tiddeċidija di. Nista' nitfaxxa fuq il-mejda, jekk pereżempju għandek tagħmel eżami biex tieħu l-liċenzja tal-karozza. Sewwa, tagħmel jekk inti tiżżewweġ se tmur kors ta' kana, jekk inti tiżżewweġ bil-Knisja. Però meta niġu biex niddeċidu l-futur tal-pajjiż għalina u għal-uliedna, kull jista' jvota kulħadd. Pereżempju jekk aħna qegħdin hawnhekk sewwa. X'eżami ħad tagħmel? Sekonda, u aħna intom it-tnejn tieħdu interess ħafna fil-politika, tafu x'qed jiġri, informati, fimt. U aħna t-nej ma interessana xejn, fimt, letteralment xejn, fimt. Però meta tiġi l-elezzjoni mbagħad nivvotaw jew fuq minħabba li l-familja tagħna partiġana tellawna mod. Iva naf, imma għandu nikkonsidraw li biex inti tieħu l-vot tagħmel eżami. Ikun hemm eżami? Ġat, lek ġiex U nistgħu ngħidlek xi ħaġa oħra. Ġiex minuti għatlek x'eżami ħad tagħmel? Bl-eżami ma tantx ħassolvija. L-eżami jistgħu jfottu fuq IQ. Le, mhux bil-fors IQ. Le, l-eżami ħajfottu jiena li jekk għalhekk qed ngħid kieku ma nagħmel jiena. Il-poplu kollu tieħ dritt li jivvota. Imma sa ċertu limits fej biex jeleġġi l-ewwel. Bej min issir l-elezzjoni, se jista' jivvota kulħadd. Li tinbidel mbagħad jekk pereżempju ġew 10 kontestanti li kellu ġabu voti, mbagħad hemmhekk mhux kulħadd jista' jivvota. Jivvotaw l-intelligenti biss. Ejja minn hemm jivvotaw l-intelligenti. Imma kif se nażluhom l-intelligenti? U x'inhi l-intelligenza? L-intelligenti mhix Għax abbażi ħafna ta' intelligenza. Tagħmel bench. Jien naf nies ma jafux jaqraw, fa kien intelligenti. Le, konserek l-intelligenti mhux abbażi ta' akkademja, Ma nafx skola jiena. Għaxi kellha mmur il-baħar abbażi ta' akkademja. Sajja, ngħidilna, 13 tlaqt mill-iskola. Ta' 13? Għalhekk qed ngħidlek jiena. X'kien tlaqt mill-iskola ta' 13? Mort nagħmel il-ħobs. Imma x'qabżitlek l-iskola? Għax ma konx naf l-imbati bl-ADHD u ma nistikjax bil-qiegħda u ma nistikjax naqra ktieb, ma nistikja nagħmel xejn. Fimt? Jaqbad nistikja nagħmel xi ħaġa. Meta bdejt impep il-ħaxixa x'kienet iżżommni. Tikkalmani, fimt, u bat naqra xi ħaġa. Self-taught, jiġifieri mhix ma naqgħodx immur skola jew hekk jiena. U kidditek dil-ħaġa ma titħares lura li qatt m'għandu ngħid għandek ADHD u kellek titlaq. Ma kienx hemm awareness daqshekk qabel. Jiġifieri tixtieq li għadek bqajt l-iskola jew le? Ejja. Jiddispjaċik. Żgur, tmur quddiem il-forn sajf u xitwa. Jibsaw. Jibsa. Tagħmel bench, tissetja bench isma' like you irid tkun daqshekk u solvija l-problema. Imma kif tamela il-measurement. IQ test, mux ġifiri per eżempju test li għandek per eżempju jittestjaw fuq xet jgħid dak xet fuq xet jgħid. Mux naħdem għajjena. L-istoria ta' politika tal-pajis. It's very hard. It is hard. Inti għandek nis IQ li li ġu jgħawi u mill-pajis kem ser tajjeb u kem ser ħazin laqwa li jimlaw ibutom. Unbat għandek nis IQ baxx li għandhom ċertu tipi ħor ta' erf. Għara kif se t-eskludjom għal da? Le, għalek Letnejlek jiena eżempju, jiena twilit laborist. Sawa tarbejt familja laborista. Kif bat niddilja ma dan nies indunajt kemm huma fucking korrotti. Għarrajt l-ewwel meeting li għamilt ma' ministru, ma' segretarja ta' ministru indunajt li dibdit tarani euros, jiġifieri fejn m'hemmx euros, mhux ħajmexxu daw. Għarajt un tibda tisma' dak, għanna jaħdem ġo dak id-dipartiment, jaħxu hekk u naħrajn. Allora deċidejt li daqshekk m'hemmx x'tażel la wieħed, u laqas ieħor lajn dritt xejn vot. Dik l-istorja. Mek ma tħassibx li tiċċedi l-armi fis-sens tħalli il-futur tiegħek u ta' kulħadd fidej. Minix qed nikkontribwixxi biex jitlaħat li dana. Ma jemmen fħadd. Rada fimt il-fiduċja. Rada militari qed iċċedi l-armi qed tajt jiena ma nkun parti minn dik is-sistema. Jiena nsibha diffiċli ma di li ma jivvotax kulħadd. Għalkemm nara l-loġika fiha, ma nistax nara kif nażluhom in-nies ma nistax. Taqsam stage in my opinion biex tagħmel. Hija ma fl-aħħar mill-aħħar. Ma sekonda għax qed jagħmel ħanisma' x'qed jgħid. Dak l-istage ma jien fimtu. U qed Ma fadal l-stage ieħor. Għax fadal l-stage ieħor, eżatt, kien beda. Stage minnhom sabiħ. F'dak l-istage fejat li meta jkunu 10 ma jivvotax kulħadd. Issa mek ħankomplilek. Min ħajvvota? Kif se tagħżilhom? Wieġbek. Ħaġobna. Però ċans inwieġeb. Eżatt, ħanisma' x'qed jgħid. Għax jiena nixtieq nsaqsik mistoqsija, xorta. Issa, mela l-biċċa dek.
Mela, il-poplu kollu ħalli kulħadd iħossu li parteċipaw bidel id-dinja, ittieħ l-ewwel vot fl-iktar stat baxx tas-soċjetà fis-sens se jivvota għal biex xiex. Fl-iktar stat baxx. Iwa, x'inti ma tistax. Kemm id-hardcore. Le, ikbar inti l-annimal tista' tieħ id-dritt ta' jiddeċidi l-futur tal-pajjiż. L-annimal. Meta ngħid l-annimal, ġifieri, il-massa li timxi bl-istint. L-istint ġifieri. Li ma jinteressaħħa minn xejn li fli taġevola issa. Li ġifieri x'ħattini issa, ma jinteressax vision tal-futur tal-pajjiż li ħajmur apputtani b'dawk id-deċiżjoni li ħajħu l-gvern. Ma dak huwa l-annimal istint. Ta' dak intini ġelat ħanilha u ħanieħu pjaċir bit-toma. Meċċi tirrealizza li dak it-sokkor bl-istess ġelat li titik il-gvern. Mela, issa. Mela, hemmhekk ittieħu joqogħdu jifirħu li tiddeċiedu l-futur tal-univers. Sewwa, u jeleġġu 10 min nies li minn ħajmexxu l-Malta. Sem, issa aħna u Malta għandna 6 lokalità. Mela kull lokalità iż-żurri irid jivvota jekk għandu 14,000 fruħ. Għal biex 10% taż-żurriq li jiġu eletti miż-żriera għal ġo żurriq, dawk ħajrrappreżentawhom huma biex meta ssir l-elezzjoni bejn lokalitajiet, kull lokalità jkollha 10% il-krema biex niftehmu tar-raħal. B'xin jiġu dawk mażulin 10% ta' kull lokalità, dawk mbagħad huma jażlu minn dawk l-10. Ġvint qed tajt, ħalek fim tiksew. Ħalliti dejjem ikollok qed tnaqqas l-injorant. Ġvint qed tajt. Ikun hemm votazzjoni ġenerali ta' kulħadd biex jażlu. Il-votazzjoni ġenerali tkun mhux bil-partiti. Le, jażlu pool ta' nies. Biex jażlu pool ta' nies l-ewwel. Issa jekk inti laburist ippatentjat. Għażel il-lejb, nies laburisti dowwori dak minn meta ħareġ minn ommu. Alla ħlif blu ma jarax. Di ma għandix kap, għadha ma qabditx tarf ta' x'ħad ivvota f'ħajjeta ta' tfettexa u jiena ma interessani minn xejn. Mela intom it-tlieta ħad tażlu, inti tażel tal-laburista kien tan-nazzjonalisti u tażel tal-indipendenti eżempju. U jien ma nażel il-ħadd. U dawk telgħu 10 nies jirrappreżentawkom. Issa bada mis-second stage. Iż-żurri l-lokalitajiet kollha jażlu 10% il-krema tal-raħal tagħhom. Dawk għandhom dritt tal-vot mbagħad. Issa Umbad dawk jeleġġu il-leadership huma. Ħalli ma kien form of filtering. Ġvint qed tajt eżatt. Kisek bżaqt fl-ajru ġit fuċċek l-istess ħaġa. L-istess ħaġa. Inti taf kif bdew daw il-forma ta' elezzjonijiet? Insejt min kien qabad kienu bdew jiddiskutu isma' kif ħanamlu dil-biċċa tax-xogħol biex insejt min kien astja bħalissa l-ADHD. Insomma, imma l-istorja kienet. Le tibżax. Da bdew jiddiskutu għallu naqbdu baqra u naraw min naraw kif jaqtaw il-pis ta' dil-baqra. U tafaw dil-baqra u bdew jgħidu isma' dik tiżen 300 kilo liħor per eżempju, fimt? U mbagħad għallu iktbu kemm taħsbu li tiżen il-baqra, tafawha flimkien, jiġifieri, u bejnietom kollha f'daqqa waslu qrib tal-pis tal-baqra u minn hemmhekk baqgħu mixin dis-sistema tal-elezzjonijiet. Kif imma ma fimtix? Ma mhux sens fiha din. Xiġifieri? Ma fimtix daqs. Xiġifieri, inti il-massa somehow f'daqqa jaslu għal konklużjoni li dak isma'. Il-massa ma tistax tiġġudika għall-aħjar tal-pajjiż. Sokrates kien qal. Allora l-elezzjoni ta' din hekk kien inaċċel tippreżentalek dulċir u tabib. Id-dulċir jgħidlek fil-manifest tiegħu isma' rejn ħan għamillek passizza ta' narkotta. ħan għamillek pasta tal-krema, ġilat bellezza tan-noċċola. Kulħadd l-astja x'ħajtina da. Jiġi t-tabib, għarintom nitqumu fis-sita frodu kull jum għandkom sijatej mixi, tixorbu ilma, selids, Umbat, jekk ħatiklu tiklu xmolli li kell, jada id-dolċir. Muxek. L-elezzjonijiet jekk ħattat għalhekk qedlek l-ewwel l-ignorant lill-annimali insa li ħattieħ il-futur tal-pajjiż għax għażillek il-pasti mill-ewwel. Imma bħalissa taħseb. Issa x'tagħmellek il-massa. Imma sten. Tażillek id-dolċir dejjem. Imma mbagħad tkun trid wara li jmarra da bit-sokkor, il-gvern, mbagħad tkun trid it-tabib. Ifejjaqa. Imma ħana ngħidlek, nista' ngħidlek xi ħaġa, Riki. Jista' jkun li t-tabib jitallem ikellem il-massa u jitallem jeduka l-massa. Ma dak imbagħad għalhekk tridu li mexxej. Inti qed tajt. Tipo inti qed tajt lill-massa dejjem ħatibqa' l-massa. Iwa dejjem. Ma tistax tiġi edukata l-massa biex tinduna qed jaqbad id-diabet. Le. History of Civilization niskul ħadd. Eżatt. Aqra l-istorja minn dejjem. Kemm taqra l-istorja, veru. Manipulaw il-ġidra. Il-ġidra xriet minn dejjem, rid standard qalbi bandiera. Fix jemmen, tribe kontra tribe. Aħna na bandira ħamr intom blu, ġeldu. U l-imperaturi fittinet tagħhom jiklu l-kavjar, kemm mietu l-lum u iwa batkot ċoħra ħemutu għalina. Ħajn bida ġaħda taħseb l-istorja. Le, ma taħseb. Ma tinbidilx. Le, dik natura, kif qed jgħidu jekk taqra l-istorja,
Qatt ma nbidel xejn, jekk kienx imperatur. Through all the ages, through all the empires, through rejiet, jekk kienx through so-called demokrazija, qatt ma nbidlet, għandek l-ignorant. L-ignorant jgħatem, u għandek jitla fuq jistanaw minn fuq l-ignorant. Mela l-ignorant rrid għaddem moħħu biex ma jistanaw xuma jibdlilhom is-sistema kif jiġu eletti. Qabel ma jibdlu dik, imma nistasal xi ħaġa. Sorry, ħaneddihom bat ngħid il-mistoqsija tiegħek. Għadha kif fatta ħaġa u naqbel miegħek 100%. Però issa tajt tbiddel is-sistema. Imma mhux ħadd inbidel is-sistema għax ta' fuq ma jaqbillu qatt tibdel is-sistema. Hemmhekk kien nies iridu jipprotestaw, mela jipprotestaw għaċċek tan-€90. Isob bħalak laqgħu bin-€90 fis-sena ħadd mur bomba inti. Ma tikkontradixxi lilek innifsek għax hekk hu l-ignorant mhux se jipprotesta. Mela ħan iġu fl-istess kliem ta' Sokrates mela minn 2300 sena ilu ma nbidel xejn. Sokrates qallhom intom ħatażlu d-dulċir dejjem u l-tabib tisħtuh. U hekk terġgħu tagħmel illum. Illum x'għamel fiex qegħdin ninsabu bħalissa. Jien niftakar l-elezzjoni ta' 2013 qazza madu f'għamlu mantra kienu l-Labor niftakar. L-aħħar 5 snin bejn 2010 bil-famuża korruzzjoni. U AGT l-alta żejti jien kont naħlef li kif jitilgħu fil-gvern għal ħajfsħulu at least kawża tal-bniedem. Jaqtaw is-silġ fil-każini. At least. Telgħu. Xej, zero. Kwiet. Issa mhix dik il-Labor għamel affarijiet ġifieri kont noħlom eżempju naħħal preskrizzjoni u credit li inti ma tgħaddix 10 snin bħal qabel u jintesa kollox ilu tibqa' accountable. Ġifieri għamlu affarijiet anke jiġi magħżul kummissarju jiġu għażlu l-qorti, ġifieri tajjeb. Issa xi reġgħu n-nazzjonalisti minn 2013 s'issa l-istess diska minnu korrot l-iktar. Għada xinu ma jgħamlu daw? Da jisnet nejdu, tifimni xħazin, inti aħba ġobi paħmar, jena aħba ġobi blu. Noħroċ jien fil-ħodu, taqbes inti, tajd la mistax tistħi mortin xeċa ma jiswa tal€5, naqbes jien, tajd li għaxseb għar, inti mort maċċinis għal €10, taqbes jien, tajd li għaxseb għar, inti daħħalt li ta' minn Dubaj għax tawk €100, aħba tajr l-aħba minn ħeċ għal-min għal-kem flus. Ek sejrin, dik tittaqtalhom iż-żejża minn isfel u żejża taħħirhom bil-mod kif jiġu eletti. Biss, kemm m'għandek ċans. Le, bdik naqbel. Carlos. Inti hawn xi politikant mar il-ħabs kemm inna ħajjin. Dika waħda mill-ikbar. Hawn xi politikant mar il-ħabs. Sissa. Kieku aħna batna politikant. Weħedna fl-ewwel domanda. Kieku llum għandna sitwazzjoni ħafna differenti u politiċi ħafna iktar. Process. Domanda għal-min. Mela, lil Riki, xi trauma minn tfulitek li għada miftuħa? Trauma salaqtom kont ta' xi 36. Għalaqtom? Ija. Affettwani ħafna kelli ħafna trauma. Mela xi trauma li tallimt minna. Eżatt, xi trauma li tallimt minna. Dikun bat ħajti kollha. Għalfejn, l-iktar ħaġa li kidditni kienet propju il-reliġjon. Ir-reġun kienet trauma kbira għalija, għaliex flejti kienu ignoranza kbira ħafna. Intu li flejti 1 tinsix. Flejti 4 kindergarten, għommu missier bidlu reliġjon. U kif żatt saru jafu. Saru jafu n-nies, saru jafu. Mill-ewwel dak iż-żmien, mill-ewwel. Jekk tipo saru jafu xi ħadd fil-Ġeħova u tħajru kif ġew. Dak kienu jħabtu l-bibien taf kif jagħmlu. Missieri kien qiegħed barra l-garax bitkellmu waħda u it-tagħlim tagħhom oġbu. That's all. Bħal kif bnedem isir satanist, min isir għallax Catholic, min isir Buddhist, Hindu, jkellmek xi ħadd u jgħidlek tiegħi tajjeb u tiffollow jaħdem that's all. Insomma, ta' 3 snin dħalt kindergarten, u niftakar kif żatt saru jafu tfal, di kont qed fil-podcast tagħkom l-ewwel wieħed. Kienu poġġewni hekk fuq siġġu kienu qabdu wejfer u għadbuha mal-art jibsqu fuq jaf ġewwa. Fetħu li ħalqu bellaw ila xalihom jiena kont xi ħaġa jaq. Għax dak iż-żmien il-Knisja kienet tagħmel sticker sofor mal-bibin. Ejja niftakar. Biex tal-ġewwa ma jħabtux u kien għedhom dawk huma satanisti huma mażuni huma mxajtnin. U rajt l-alla l-iskola. Kienu jafu li inti tal-Ġeħova. Għax aħna konna nħoġġu ħabtu l-bibin, bidaw jiċċumbaw kien nies. Kont mutħabbat il-bibin ukoll. Tax tribu xieħduk magħhom ħej, ma tal-ewwel attivist fil-komunità. Tiġi inti mill-ewwel inti jekk huma kumissiera ħarġu ħabtu l-bibin ta' form mhux ħajħalluk id-dar. Xejdek jgħidek qod sajjar lil brodos kemm niġi jommok. Tmur magħhom. Għatfall jarawk tal-iskola mill-ewwel u. Daqshekk tiġi bullied kbir. Insomma, u eżempju jien naf darba kont ksirzi niftakar. Kont qiegħed f'dil assembli li għamlu tal-Ġeħova u fett kont ħadd ħafna kontra missieri niftakar dak iż-żmien. Kelli xi 7 u kien hemm wieħed raġel tal-Ġeħova u fil-break konna l-Fenixja. Kont qed niġri nrab qalli isma' fejn qalli hawn xadina jaraw jien hemm mintu. U mort niġri kemm xi 3 tarġiet mort naqbizhom pum waqajt u fekkik tsiqi. U fqajt nibki. U qabad daw telaqlem. Da so-called brother u Alla u x'naf jiena. U stja nimxija kolli nitkaxkar minn hemmhekk sa ġewwa sas-sala fuq saqajja fuq sormi hekk nibki qed jarawni n-nies tal-Ġeħova hemmhekk ġie mal-art nitstraxna mal-art u ħadd ma ġie ħejni. Malx. Ma nistax nifhem ħadd issa ma nafx għala.
Għax wasalt insommaratni ommi, rafani fuq siġi kalli jisa ballun ħamra, kienu xi nofsija l-sija hekk. U flok ħaduni l-isptar, missieri baqa hemmhekk. U kien xogħol mbagħad fl-4 nofsu kien għadem li Furjana. Kien hemm wieħed brada qallu waslu għall-isptar qallu ħadara x'għandu qallu tipo għal xi qed immur xogħol. U niftakar fil-għodu bad komlu l-ġibs insomma x'in ġiddar ma rridx inkellmu l-missieri għax qed kif jista' jkun ħalli kemm. it-tifel tiegħek men għallak sersiqu ħudu l-isptar. Qed tifhem, ġifieri kien hemm esperjenzi li damu ħafna ma fiequ, l-lum ġurnata nifhem. Ġifieri l-lum ġurnata il-missieri nifmu ħfirtlu jisuqat ma kien xejn. Imma bħal daw it-tip ta' okkażjonijiet kienu frekwenti ħafna. Ġifieri ommi u missieri li jħobbuna daqs id-dawl ta' għajnejhom. Imma u jkun qed iħobbok fid-dinja limitata tiegħu, ħalli ma ngħidx ignoranta tiegħu. Sajan, inti missek. Ma ħatamel mistoqsija. ħatamel mistoqsija, tar ma ħatamela, ok? Il-min? Il-min. Sartant, ara titażel waħda, ma nxar fejn l-ewwel waħda. Għażilt waħda. Ma sartant ħan ringrazzja lill-Ultimate ta' support tagħhom, grazzi Matthew, anke l-magna tal-kafe. In-nokla, d-dizin tal-cards u l-logo, il-Customize Nation tal-li stampawomna, il-karti, u tal-li dejjem jgħinuna, grazzi Customize Nation. Ok, home għall-amara u dekorazzjonijiet, VCT għad-dawl, CMYK għal-PVC boards, ċidak xoli. Il-bonta jena. Hansa tal-imbit, tal-Prosecco. Ekku. Fior di Vita, daħħan neħtiġa, il-plete. Jena. U damdamtu. Damdamtu Ġit lesta biex tiegħu malli. Ma li wasalt fejn u plete. Snow White Meat and Poultry Market u jidin sena maż, grazzi. Go for it. Il-min. Li la saqsi. Għad ħassejtek vera qrib il-mewt. Għad ħassejtni vera qrib il-mewt, Iva. Mela. Iktar minn darba waħda. Darba kontet nifga, darbtej, imma darba kienet naqetwal. Ma darba kont ma Carlos il-Four Seasons, et nikol il-platters. Kombinazzjoni. U għahelli hops nixef. ċokjajt ma. U kontet nitċokja u Carlos qiegħed hemm parla u da distrat ADHD. Jiena għaddej parla Jiena sejra Sta morendo fil-jod. Laqqa stajt nitkellem, ma kelli xej. U dadu għaddew, jina. U dadu għaddew. Mux nirrealizza. Mux Għaddejt konversazzjoni vera interessanti ma nafux. U bat kena għujħat ejdrina mill-xeddu l-Heimlich maneuver. Ma nafxini għajdu. Darba ġrali kienu kolla. Għalaħiri, dik wahda. Tu darboħra kontet nifga l-istess f'Pinnola. U r-riperkussjonijiet kienu li għamilt xi sena nibza nibla, ġifri spiċċajt fuq smoothies u hekk u spiċċajt li fċeħ 15 kilo, għax ma kontx qed niekol. Ma naħseb l-iktar darba li ħassejt niqrib il-mewt, meta kelli din il-meltdown, kelli breakdown tal-Madonna, da bil-Generalized Anxiety Disorder, tawni xi pinnoli u jiena I don't like it. U dal-pinnoli ma qablux miegħi. U tefawni ġifiri, il-bahar, gravi. Tu bifer kien għator tijaj, xu ma tawni t-nej pinnoli, wahda biex tiġilet l-ansjeta u l-oħra biex tikkalmak naqra, biex l-effetti ta' di ma tħossix daqsek u jina daw l-effert vedi uni li tuħu pinnola, ma tuħu oħra biex naqqas l-effett, u maħħaċ wahda minnom. U ġennitni dil-pinnola. U edda fil-karozza tinsuqu li id-dar mal-partner tijaj u tant kontet nitġennen, tant kienet sejr fast, muħabdit sejr jena bigel, għal bdejt nitlef l-identità tijaj. U l-għada beda jkolli u kol ħafna tipo images ta' per esempio naqta jidi u ek. Ġejt suicidal. Għaddejt minna jenu. U fil-fat il-partner tijaj għatluħu paċenzja, 8 miegħi, għamel ġimma miegħi, għaxet nibżaw għaxċan għamil jek tħallina waħdi. Jek tiġi. Għaddejt minna u koll. Tal-biza. Stan immaġina. Jena, millux tant kem xrobtu pejjibt, li ġismi beda jinsa juhu nifs. Madonna. Dik u imma għala. Xrobtu tal-losti. Le, ma għala, għali xrobta se. Xrobtu, kont naqa ħazinu. Kont ħazin. Kont meta kont zaħir, kont vera ħammut. Għamilt operazzjoni tal-laħam ħazin u ħallew li garza minn ġowa. ħallew li garza? ħallew li garza, ejwa. Fej? Ġom għawek, ġom nihri għawek. Ma stajx tuħu nifs? Li bdejt nxom riħat. Ma stajx tuħu nifs u t-tabib għalla normali għall-ewel ftit. U bdejt nxom riħat inta, riħat inta. Ovvijament, nasib tal-materja. U bad kien ħaditni għanti professur u kien għalaxħi li dak il-ħin. Ma, xkiku kienet. Tinfetta.
Ostja. Jien darba kont ma sieħbi l-istess ċokajt. Għaddejn bil-karozza u ħobza bil-laħam u mandonaxu. U biex jinduna ftaħt il-bieba. Tipo wara, u badġi u salfa għali ħajti. Robert. U bżajt wara jew fetwatek jew le? Ija, mela, d-dumma tom u laħam kont għamil xi sena ma nmissu l-laħam. Għaxi tibda taħseb laħat ġiġi l-istess. Tiġi conditioned response jgħidu. Lejn beda jina laqli l-pipe għal kollox, bdejt nifga f'kollox. Kera ħafna t-ċokja. Umbat fuq il-xol miljon darba da, fuq il-xol tiex tejt salvaċ il-xol. Imma mbat, construction u ek, bejjem aħna. Insomma, anyway. U imma umbat ma taqbditni l-anzija ta' xi 4 snin ilu, fil-li l-anzija ta' kattiva, xint fil-li jetek. Ija, vera. Switch, second tumur fin-nofs. Vera. Fil-li soġejt possedut b'nem ieħor. Il-daqsek minn, tipo, l-ommi traħbi l-skik, għax ma nafx ħanamil bjom skiken. Dak il-tip. Xabel, mandiċ nara ħabel xnita għalla inkella xsib. Missemmur eżempju fl-għol, xnita ti għal-isfel, ma tibdix tafdajlek il-nifsek. Imma da kollu sforz l-ansjeta? Iwi, l-ansjeta. Le, l-ansjeta kera. L-anxiety jek tifqak, pum, ġibak suicidal. Kont għamilt l-istess kif għalet di, bat Robert il-best friend jgħja, kien xobbu ħafna xfħajti, kemm meta ġejna bżonn xuxin dejjem sibna xuxin u kemm fraħna flimkien ukoll. U naqblu ħafna fuq il-wavelength sa xuxin tal-moħħ. Għalkemm hu miżżewweġ bil-familja ma kont għamilt xarej straight. Ija, norqod għandu, norqod bis-soft toys is-sara jien mhux tas-soft toys, snibima. Imma tant inbidel inti meta tkun għadhem dak il-perjodu bżonn. Biex noħroġ nimxi, ommi tiġi miegħi ommi taqbidi. Kont jien ukoll. Waħda qatt. Għalek tiġi ommi żomm li idejja u nimxu bil-mod, baby steps iġi. Issa jimmin jaf li kulħadd jaf kemm jibda ma lażobbu. Jena nafek ftit u ġa nafx. Immaġni ġo soddaħin kollu. Irrid eżempju li xħat jgħannaqni, għedti tkun tant drained. X'kien it-trigger? Le, mhux trigger tkun qed tibbildi, dik kien qed tibbildi ħajtek kollha. Dawk l-esperjenzi li semmejtukom eżempju jkun għadhom rimors ta' ġewwa. Meta kont niftakar kont inħobb ħafna l-guru tiegħi kelli guru għallimni ħafna. U konna ġilidna meta kien 2015, konna għamilna break-up. U dik sritni ħafna. Għalhekk kien kont inħobbu kif tħobb il-missierek l-ommok, inti ma nafx kemm hawn nies jħobbu l-ispiritualità, imma inti meta jkollok guru spiritwali, dakka inti tħobbu mhux mħabba kif raġel iħobb mara sexually u hekk. mhux hekk. B'mod spiritwali, tħobbu hekk minn dak l-aspett energy-wise jgħidula. U inti meta jsir dak l-ombelin kort inqata' li bil-forsi tisseħħ, sforza ma sax tefi tagħha. L-ġodda nifhimha. Tkun jisek literalment wadbek fil-limbu bniedem. L-istess. Għalis li rġajt għaddit minn dik tal-ġaħova meta tlaqta 16, kulħadd tisni għand il-pesta saħna ma nkellmukx iżjed, qed tillossjer blajtu kollaw. Insomma anyway, mbagħad dejjem tibbildja bejn tfulija bejn li ġibu l-iskola. Bejn sekk mbagħad tfaq. Mbagħad tfaqalek. Isek għandek inti dit-tazza, daqqa waddabtila daw il-karti, mbagħad naqal ġobun fl-aħħar tfur. Meta tfur, huwa meta inti tikrolla. Inti ġralek inti. Inti biex ngħidi tal-aħħar fuq l-anzi taħalmet jara ħalmen u jieħu xi ħaġa minna l-biċċa. L-anzi tistħux minna, ġdik hija kulħadd ħajgħaddi minna. Ma l-ewwel sintomi toqgħodux tgħidu issa nara x'aqbad waħrab għand mhux psikjatra l-ewwel għand psychologist. Psychotherapist. Psychotherapist inti titkellem miegħu għax jinduna mill-ewwel x'għandek u ma jbellalek il-pirmli. Toqgħodux tibżgħu mill-pirmli. Biex titkellem l-ewwel biex jara minn fejn ġejjin l-affarijiet. U m'hemmx tistħi fihom dawn l-affarijiet, qalbi tkellimhom. Reach out. Tkellimhom. U reach out to people who have gone through it ukoll. Inti misek Riki. Tanza kemm għandna mistoqsija, għandna nħatażel. Infakkar dwar Castello, Leiden Cinemas, li ħajbqa' hemm għal skont kemm ikun hemm morru waraw guys. Domanda minnaħatakom biex taraw. Fil-Malti, alright? Yes. Tfajna ruħna fi tfajna ruħna. Jien niġi naraħ żgur. Thank you. Tafu li għandna bżonn il-Maltini sapportjawna. Tafu li għawna qasta support biex Raħan jgħidu ħaġa, ma nistax. Mark Doneo. Mark Doneo. L-analis. Jienu ġej, fucking Malta rajta mifqu għabda l-ostja billboards Unity for Film u da naħseb nefqu fucking miljoni menna da l-ostja għax billboard expensive ta' vera. Da raġa postet jgħamil. Le, ismani, jiena. Għandi ġerħaw, ma tix titfalli nagħmel. Qabel podcast għat laħat wadda bil-mikrofon. Saqsejtni li xtilqa minn Malta. Ma ħan jgħidilkom. Le. Guys, di ma ftemniex dil-bicċa konversazzjoni. Dina uħareġ. Law, Riki jgħidu. Għajda, Riki. Mela,
Alla jenu miexi men, mijiet eluf tal-liri f'billboards. Billboard jiswa xie 1500-2000 minn ma jafx. Ta' xar minimum. Fucking Malta mimlija Unity for Film. Ma nafx eżattament jena kemm xħadna minna dil-ħaġa, to be quite honest, ma nafx. 45 miljon. Issa ila li għaddiet, Rikija, xissa Ottubru. Imma ħna t-tini rekordja f'Lulju. Ija, naf, ma nixxala bibom. Ma jmaċċenx fil-futur. In-nis jinsew bġimatej, nisa la bibom, Rikija. Għatini najti jura jew nifutar. Dawk Reġa niggizana oħra. Issa, jena ma s-safini, ma inti talent bħalkom it-nej jirrajt Limestone Cowboy għad nis-issa, nissuġġeri ħeraħ kulħadd. Thank you. Grazzi. Fucking tiwa ma għal daw in-nis bħalkom u nis oħra bħalkom. Tiwa ma qbdu nofs miljon tunu ħajamlukom film sura għalfej xlejtu għom billboards. Għalfej rrit nara l-banners jiena naħla daqsek Unity for Film. Xizzob ħattu intom minna dil-ħagġa. Il-direttur, il-producer, xħattu minna di. Jena. Il-ras ħattu xħajkollok l-Amerika. M'għandix nara television Malti għax m'hemm xejn bis-sens. Kollox fucking tal-qamel. Oh le, mhix sew, mhix fair. Mela, qabel ma jaqra Riki, ta' u taf il-minħa tamilla dik id-domanda. Iwa, Carlos. Jek tidu il-karti, jek tidu l-karti, għarxi parti minn whatever biex nħdu buzz, jibbasanna fuq Facebook, ok? Għanna set karti li naqtar hot minn dan. Ġejjin hot imma bat fil-kommenti. Wahda hot. Da' sekk, Mela. għandu pjan. Wahda hot, mela. Wahda hot. Għanna bżonna l-Carlos. Carlos, x'taħseb minn relazzjoni miftuħa? Titħajjar tipprova? An open relationship? Le, dika, le, nistanna ħaġa saqsija li l-ken nifsek di. Jena. Għax għandek opinjoni interessanti. Ma tistax taqbad tamillu hekk. Wejja. Ġifiri inti t-tejd li istek. X'taħseb inti fuq open relation? Provajt ir-reddaw il-dak, u reddajt u dil-ura. Jena nistantik risposta wara, jħan nisma għax jina. Ara ħan għamlu hekk. Is-sessualità hija komplessa ħafna. Di min jgħidlek isma' hekk tajpek ħażin, aqbad dal-mikrofon qalbi u daħħal ġo sormu għax ma jkun fehm xejn. U ħanajdlek għalfej. Bil-fors rid nagħmel hekk imma. Bil-fors, ħan imsaħulek There is no choice, bil-fors. Ħanajdlek għalfej, għax is-sessualità tiddependi ħafna. Mill-psikosessualità jgħidula. Mhux kulħadd, Kif? Kulħadd mill-psikosessualità. Frat minn hemm ħabba l-psikosessualità tiegħu, saħan si trajaż il-reliġjon bla ma jaf. Spiegali. U l-partit politiku. Spiegali bizbol. Mela, ħaddik eżempju, jekk inti bniedem sewwa, illi meta konna żgħar aħna sewwa, konna naraw it-televiġun, jiġi raġel u ma rajbusu xi fuq it-televiġin, omna u missierna ma tistgħux taraw ħdnub. Jekk tiġi mara topless, inti għalik qed jassoċjawlek is-sess in-nudity u dawn l-affarijiet. Mhux ħaġa maħmuġa ħażina pastaża, shameful. Mela inti ir-relazzjoni tiegħek ma' kumissierek meta jkollok girlfriend jew boyfriend mhux tkun open fuq is-sesswalità għalfejn xi tagħmilha bil-moħħ tagħhom. Mela l-psikosessualità, psikosessualità, issa, jekk inti ħajkun hemm reliġjon, fejn lilek taġevola għalek dak it-tip ta' mill-istess qabel żwieġ ġnub, inti hemm ħadd tħossok home. Għax ġa setjatek mill-banda l-oħra, jekk inti bniedem li qatt ma kien tabu s-sess u open u hekk, inti ħadd ssib fejn timraħ ma setet jew twemmin fejn il-sessualità ma jtuwix wej tkun gej. Tkun għamel żobb trid kif kien Ġesu. Ġesu meta kien fuq l-art u pruvaw jinżbuh għalulu il-prostituta x'ebed tiġri ma' nies. Seta' suppost skont il-kultura Maltija aħba dnub. Kristu Alla misma' m'għandux dnub. Għadda bla għalġen. Missajdi fuq l-open relationship. Issa, fuq l-open relationship, skont kif tiffunzjona lik personali. Għaxin nġili dilek di. Le, zomna. Open relationship, jekk eżempju jena bniedem tradizjonali ħafna. Inti qed ngħid, taħseb inti. Le, jien naqbel. Taqbel ma' open relationship. Iwa, ħanejdek għalfejn naqbel. Għaliex is-sessualità tal-bniedem sfortunatament isa tal-ġobon lawaw. Ħad iskadi għandha l-expiry date tagħha x'hemm il-chemistry fin-nofs. Bil-fors? Hemm il-body chemistry. Bil-fors iskadi? Iwa, ħanejdek għalfejn. Għax il-bniem ħallat l-imħabba il-last u l-kimika ma l-istess waħda. Ma jafx jiddividjhom dawk. Le, m'għandhomx ikunu diviżi. Le, l-isbal. L-imħabba jekk ikunu diviżi, biex ikollok l-isbaħ sess ta' ħajtek, irdu jkunu dawk it-tlieta f'daqqa. Imma mhux ma dik in an ideal relationship. Imma kemm hawnhekk? Issa bi realistic. Tibqa' tfittex kemm dik il-persuna. Mela żid iż-żmien bel-fsewwel. Jien qed nifhem sew inti qed tajt bħala biology. L-expiry date fil-bioloġija tiegħek. Inti tiġi attracted. Mhux ħajbqa' jtik l-istess. Dik tip ta' ġok tip, għandik tip, di strings of fate, spjegajthom sew. Mela, aħna għandna l-pheromones jgħidulhom,
Inta aħna is-sesswat għandek it-testosterons, inti għandek l-estrogens, eċetera, eċetera. Issa, il-feromones eżempju inti mara. Impoġġilek għaxa ir-riġil kollha sbieħ, kollha għandhom ġisem kollha sbieħ. Ngħidlek dabla ma ħajftħu xalqhom mhux qed tittażel wieħed minnhom int. Forget it. Żomm, tittażel bil-fors. Bil-fors? Int bla ma taf, ħatażel abbaż daw il-feromones, daw qed jikkuntattjaw xi missend bla ma taf, qed tieħu dik id-dejta inti. Mother Nature daħlet qed tagħmel xogħol għalik u għal dak ir-raġel. Biex timmeċċja. Mela hemmhekk taħdemek issa. Ħantik ngħidlek żomm ħankomplilek. Mela, issa inti tażel dak ir-raġel u tkunu taqblu u tieħdu pjaċir u taqblu fuq il-films u fuq l-arti, mbagħad taslu għas-sodda. U m'hemmx kemistri ta' xejn. Tibqa' miegħu. Taqblu f'kollox tħobbu xi kollox. Mela il-kimika tal-parti kbira fija l-biċċa. Le, mhux ħandur mal-lewża. Open relationship għadi, inti qiegħed ma' xi ħadd. Mhux il-ferm, mhux qegħdin hemm ma' xew tittażel, qiegħed ma' xi ħadd, one person. Sawa. Issa. Jekk di relazzjoni hija tajba, hemm il-chemistry, is-sess huwa tajjeb. Hekk mhux ħajkollok bżonna l-open relationship. Eżatt. Hekk m'għandek bżonna l-open relationship. L-open relationship jekk naqaslek xi ħaġa minn dawk. Li ħaton oslok f'ħajtek. Issa id-domanda tiegħi. Saddi kifex tħajti jiena. Għaliex open relationship u mhux serial monogamy, ġifri jien meta naqasli xi ħaġa. Tlaqtu u mod mhux attiv. Relazzjoni u ftaħt. Ħanajlek għaliex. Għax inti fejn taf u jiena rajta tiġri qudiem għajnejja li inti mhux se tiftaħ ir-relazzjoni, ħadd iltaqa' ma' xi ħadd ieħor, tkun inti tkun inti ma' xi ħadd ieħor, issir miġbut lejn dak ix-xi ħadd ieħor. U mbagħad f'daqqa waħda l da li kellek qabel qed taraħna Inti għax tħallat is-sess, ma mħabba jekk qed titkellem. Inti fejn taf meta tkun waħdek fil-kamra tas-sodda tagħmel is-sess. U x'se jkun hemm dak il-mument intom u fejn ħarsu lejn xulxin. Fejn jkun hemm il-kliem u qed tajt istem miġbuda lejn damma. Mela ħammulek fl-origins. Qed tilab bin-nar. Żomm, ħammulek fl-origins. Tal fejn inti qiegħda tħobb raġel wieħed. Nawwatulhom xi ħaġa bro. Mhux erba'. Mela, way back 4000 sena ilu, il-bidem ma kienx hekk. Kien jagħmel kien liberu. Imma kien hemm jien businessman kbir u kelli biċċa kbira ġewr Sumerja. Kien hemm dak businessman ieħor u kellu biċċa kbira oħra kadak. Dak kellu tifla jien kelli boj. U dejjem nagħtu ma' xulxin, qed nisma'. Ejja nżewġu tfal. Ħalli l-artiti ġu tagħna tnej u mhux nagħtu bejnietna. U minn hemm beda l-kunċett ta' żwieġ hekk kien oriġinarjament. X'għamlu l-gvernijiet meta bdew jaraw dis-sistema, għamluha fuq il-massa biex tiġbor it-taxxa. Kien vera easy, ma għamluhx ħabba l-imħabba, imma x'kien purely money, collection ta' money biex tiġbor it-taxxa. Taf l-istorja tal-Astak. Le. Kien hemm l-Astak qed jiġġieldu ma' oħrajn? L-istess. U tnejn minnhom wieħed irid iżewweġ it-tifla mat-tifel tal-ieħor. U wieħed minnhom da insomma li kellu t-tifel qatel it-tifla insomma ta' min kienet jiggverna u bad wieħed libes bil-ġilda tat-tifla tiegħu. L-istorja vera, jew mitoloġija. Le miktuba nistek. Ma hija storja, history. Issa u minn hemm bdew jevolvu iż-żwieġ issa. Aħna din Malta, aħna x'kattolċi jgħidlek inti mara u raġel wieħed inkella adulterju jekk taqlibha. Taqbad ajruplan tinżel il-Libja design mill-list. Hija ma jingħad. Jista' jkollok jagħtini ċans, mela it-tajjeb u l-ħażun kemm ikollok mara u mhix kwistjoni għax inti fimta, għax kwistjoni l-kultura ta' wet tgħidlek hekk. Jekk inti twilid ġo ġungla u ħadd malmek dawn l-affarijiet, kif tkun issa sorta tiegħek? Ma jien issila il 45 sena f'din is-soċjetà. Ma jfissirx li waħelti għalik. Guys, nista' ngħid ħaġa żgħira. Ħajkolli nidħol fin-nofs għax waqaftux. Se intajb ħafna ħaġa ħaġa. Imma opinjoni, u għandu opinjoni, inti għandek opinjoni. Imma what is good for the goose is not necessarily good for the gander. Li nikolli raġel tiegħi. Fir-realtà, hekk qiegħda l-istorja. Hawn min idejqu brodu kuljum, jien ma ddejjaqniex margarita kuljum, ma ddejjaqniex nixrob Pepsi kuljum. Inti sekonda, għaliex għandu jkun margarita kuljum? Jiena naħseb meta tkun f'relazzjoni tajba, is-sess jevolvi ma jibqax l-istess. Imma inti għadek kifat serial monogamy. Inti ma li s-sess jibda jiddipja, per eżempju, tala ir-relazzjoni u tmur ssib oħra. Imma u qed jgħid li jkollok kollu sew. Is-sess isir jibda jiddipja
U ma jridx jitlifa dik il-persuna u jitkellmu Immek m'għandek l-ebda inċentiv. Ħantik eżempju, ħantik eżempju. Wieġbek. Immek m'għandek l-ebda inċentiv li jekk is-sess mhux ser tajjeb taħdem fuqu. Flok taħdem fuqu tajt ħammur moħra. Jimmek skada qalbi hija. Ħantik Le, eżempju. ma nabix miegħha. Ħantini ċans. Inti jkollok familja. Daw iltaqgħu ta' 18 sena. Daħlu flown, għamlu ġiex titfal. Għandu għalqu 35 issa daw u ġiti sal-armarju temma liħ il-mara tad-dar, jew il-raġel, jatini ċans. Inti sissa, tant kemmu minnu, għadek single, le? Le. Kif? Għandi. U jiem għatma t-zewġ. Mela. Li twar relazzjoni 10 snin kien. Issa, mela. Immaġina għandek raġel, tilu 20 sena mizzewġ, għandu tfandom 12 sena, 10 snin, whatever. Il-mara l-istess. Issa pero daw raqdilhom naqa kollox. Imma għadhom jinħabbu. Pero jħobbu l-xixinu ju dak li bnew fl-imkien huwa l-baby tagħhom. Imma għad għandu 35 dar raġel jew il-mara fix-xogħol fejn taħdem hi qed qattaħin iktar ma' raġel fl-uffiċċju li huwa trajenti sabiħ u qed tagħmel il-homework magħha tgħid isma'. Jien għandi għażla ra jew nimxi skont kif qalt lill-Knisja ma nistax naqli bar raġel u nitilqu. Ħalli ma nkunx qed nagħmel dnub. U naħxi familja f'sorma. Inna naċċel, tini ċans, inkella infotti, nieħu nejka ta' ħawna ta' nofsija u mort id-dar jisuqat ma ġara xejn. Minti qed taqtaħ. Jew inkella nitkellem mar-raġel. Issa. Imma sten, min qallek li meta tmur tuħu nejka ma dak ir-raġel? Għax hekk jiġri qalbi jiena x'tħajti ma' nies. Ngħidlek. Ma nafx jagħmlu. Ismani, jekk min qallek li d-dieħa tmur tuħu nejka ma dak ir-raġel. U mhux se fakin ta' għalih. Ħanejdek U mhux se il-persentaġġ. tkun tmur id-dar u moħħa f'dak ir-raġel. li Iwa, tkun ma' dak ħantik ir-raġel. persentaġġ jiena. U flok tkun moħħa fit-tfal u fir-raġel, moħħa f'dik in-nejka li ħadet ma' dak ir-raġel tal-uffiċċju. Allura aħjar, ismani, ħares lejja. Aħjar taqbad. Wustija. Aħjar taqbad. U tmur imorru therapy, whatever, jipurvu jranġak, mux jranġaħar, aħjar Ej, marru terapi u għamlu dak kollu tgħid inti. Mela, fakket, u daqshekk, spiċċa żwieġ. Le, hemm l-iżball li tagħmel inti. Issa tini ċans. Min studju psikoloġiku li sar, 75% Min feq lajta din. min studju psikoloġiku li sar. Min Alla mi fejn smajta. Min għamlu dal-istudju? Issa nibatulek, insomma. 75% ammettiw. Il-liġi li kellhom cheat jew affair jew whatever. 75% mela. 4 minn kull 5 f'ħajjithom issa marx ma' prostituta, kollega tax-xogħol, ta' darba one night stand ħarġet jew ħareġ u da. Imma ammettewha. Mela l-probabilità tas-soċjetà tal-massa 4 minn kull 5 kien jibru tar-realtà issa mhux il-wishful thinking x'tara ġol films. Ir-realtà issa. Mela bniedem ħajġi fi crossroad. Issa dilet nedek għalket fuq sessualità jiena inħalli l-bniem liberu qatt ma nistenna għalfej. Inti għandek choice. Mara tgħidlek isma' jiena l-20 sena tagħmel għalla sentejn tiġi naqma dokument u tindun l-isma'. Da għandu xej speċjali kuħat bħal raġel. U t-waħidha tikun lezzjoni u tikkalma. U l-familja baqgħet kalti irranġata magħha nfisha l-affari waqfet ir-raġel. Isma', thanks but no thanks. Oħra indunat li isma' she was losing a lot in life. U separat. Ieħor jew oħra, sewwa. Inti tajtati ċans li Tati tesperimenta. ċans, inti meta bnedmin, anke meta bnedmin jiġu jibku għandi kopji, jisma x'qalli bil raġel qalbi tieli, isma' ma ġara xejn. Ma ġara xejn, jisiru fil-ħajja, ikkalmux dik taf 6 xhur oħra jxebbalux kemm għandha l-mara tiegħek sabiħ. Dik bħalissa xi dak craze, għax il-ġdid kulħadd jħobbu. Mhux hekk? Mhux kollox hekk jkollu ċaqqalla l-ġobon ġdid kat jippruvaħ naqa'. Għax ma tikolx kuljum healthy inti u jien. Għax kultant kont trid taqqalla dejta l-lavur għandi l-kolesterol imma tħajjarni nieħu biċċa salami. Issa s-sessualità hija komplessa biex ngħidlek naqbel mal-qrejjen ma imma jiena bħala bniem responsabbli ma nistax hawn ngħidlek isma' le ma naqbilx ma' open relationship, ir-relazzjoni tiegħi ma' tfajla mhijiex open relationship, imma għal min qed jismani nifmu għax jiena kif nista' jiena nagħmlek bħal Ġesu ħallija libera s-sessualità, il-Knisja li żabbet uħxiet kollox. Guys, konna naqbdu kart oħra, Jiena. nerġgħu niġu fuq da s-suġġett. Lil Sajan. Is-suġġett li ma ejja nagħmlu kart oħra. Jiena Sajan l-iktar inċident imberazzanti li kellek fil-kamra tas-sodda. Il-lost sajjan lost, x'kelli ja. kelba dil-mara. Wersa għalej il-mike jek Kattiva dil-mara, bro, Ma kattiva. nafx. Ma kellek xi inċident imbarazzanti? Kelli.
Meta ma rridx jaħdem. U jgħidek normali, da dik għas-lirġil. Għas-lirġil li Kollha. li jizib kif aħħajsu ma t-zingazzija, ta' ġivi. Kolla dejna minna, bro. Kollax tiskax normali. Ma rridx jaħdem, iva mbarazzajt ruħi għall-ostja. Issa talla l-aħħar ġrat li ġifieri vera kienet imbarazzanti l-ħaġa. U ma nafx. Dik pressure fuq ir-raġel, ostra, pressure fuq Ejwa, ir-raġel. ħassejtna ħażin fuqha. Jew inti ma tħossix Riki. Imma ma ħox nafaxi, x'issa. Xi tittamel? Imma għaxi, Eh, tafa xi tista' tgħidilna xi Nista. Pratikament kont qed nipprep xi ħaġa li ma kienx ħaxixa u HAC u bdiet taffettwa li b'mod ħażin. Estra. Ejwa, llum il-ġurnata naf ġifieri. Naf żgur. li kienet hi. Ejwa. Tot attent. Kienet brava tifla, jew intelligenti? Kienet brava jew intelligenti, tifla kellek conversation intelligenti magħha qabel. Le, kontili magħha. Ġifieri jiena qatt ma Le, ma l-sustanza, sostanza. Li ħanni l għalfejn, għalix sfortunatament u di ovvjament il-viewers ħajbatu dan jieħdu fox lem u fox law. Yes, ħana Allah tajjir uħra. Go, ħanaraw, ifem. Ir-raġel, peress li fin-natura maħlu biex waddab il-pollen bissu jimxi, ġiviri iħabbel u jitlaq. Fin-natur is-set ngħidu mhux issa l-mura s-salax, dak test il-mikrofon biex it-tekniki li ġo moħħi. Tajjeb, imma n-natura, ċoje l-ekonomija biex timbih. Flokki tgħidlek isma' mur xomma naqab bħal klipek, ara taqblux fil-feremons ta' komu s-sens u dak ta' għamru, tgħidlek isma' tija ċurket qabel. Flus, l-ekonomija ta' għatek, xuda tijek u ximkien da. Biex, inti ma taqbaċ tmur fuq mara, tgħidil isma' l-listja kemm nifansjak, bid nagħmlu s-sess. Għodun ġibuwa fl-imkien. Mod, fil-verita inti minn moħok jaddilek, ekku ek, kieku ma t-taqax għaddejt, so kolt, imma nodu ġejb xabaxin xilli biex naslu emmek xin jew ieħor. Imma vera ma nabiex miegħek. Bas inti tista' ma taqbilx, imma aħna l-irġiel. Imma nista' Ħafna ma minna, naqbilx. ħalli ma ngħidx kollha. Tista' ma taqbilx. Tista' ma taqbilx, ħafna mill-irġiel nek psike ta' raġelek, aħna jeduna l-irġiel nirraġunaw zobna u mhux b'moħħna. Mhux vera? Mhux kollet ngħidlek. Mhux kollha. Ejn għandu 80%. Le, u għet jgħid. 80%. U mela. Mela jiena l-20 Le, l-irġiel u qed tiegħek jgħid. kollha mill-20%. Jiena qed nifmek Jew naif qatt m'għandu ngħid bijhom. Le, jiena Le, mhux qed ngħidlek li ma rridux joqdu miegħi. Iva, imma kien hemm ħafna elementi oħra li attirawhom lejja mhux is-sess biss. Iwa, rajt, imma l-ewwel ma tikol line jgħidu qalbi ma jkollx il-karattru. Le, Ux le. Fucking insa. Le, jiena jien il-moħħ, pereżempju l-intellett. Kulħadd jagħti kas il-moħħ. Nerġa' ngħidlek idħol ġo sodda ma jqumlek xew ma jkunx hemm kemm iswar kemm tibqgħu flimkien billi kollha moħħ intelligenti mara jew raġel. Mhux iddabbarlu rasu lem bil-pulit xorta. Jiena nemmen li meta iktar ma tkun intelligenti iktar tkun tajjeb fis-sodda. Jiena sepp ukoll l-esperjenza. Skont se tajt. issa, ħares- Għażek kifu, Jekk ma sajan. tkunx tinteressani bħala karattru qasna tħajja nintaqa' magħha. Eżatt. Eżatt, ukoll, Plus li jiena l-isbaħ rapporti tiegħi fil-kamra tas-sodda kienu rapporti fejn kien hemm tibdil fid-dominanza mhux dejjem għandna u jiddomina lilex u mbagħad taqbiżlu nitlaqlem jiena. Iwa imma Irrid ikun hemm daqqa niddomina jien ara naqa. Jien ma ngħidhomx ġal affarijiet imma tbaqbaqni men. Daqqa niddomina jien daqqa jiddomina u mela għandna dejjem jgħidu hemm markub tiegħek. Ngħidu tixmur tiġib kafe u titlaqlem men. Taf kemm naqla fives minn dak ir-raġel wara għax mislu l-mikrofon għadu ma qalx waħed missejklu l-mikrofon. Għandha mistoqsija. Le, għandha mistoqsija tajlek qatt kont diskriminat. Mirko! Le. ma mirko xaħħamtu. Ibenti fis-sens. L-aħħar ħaġa, okej? U mbagħad immorru għal jmiss. Inti tlift l-fil. Mela, inti lek l-snin ma tfajla tiegħek. Imma naħseb hemm xi ħaġa iktar milli. Għax inħobba. Imma xi tħobb fiha? Tħobb Ħanejdlek xi nħobb. Titfa' ħaġa sodda, titfa' Le, hemm xi ħaġa li iżommok hemm u Mela. mhix is-sess. Tiġix tgħid li s-sess Le, iżommok hemm. anzi, qatt ma bbażajt relazzjoni magħha fuq is-sess. Allura, Għax is-sess xi ħaġa kif qed ngħidu. Isek bħal illum kilt ħaġa imma l-imħabbija differenti, dik li tuni ċans dik nispjega bejn chemistry lastu mħabba xinija, il-psikjatri jgħidu jekk ir-relazzjoni survive more than 3 years, tibda taqqa taħt lav. Għalfejn. Għaliex l-ewwel sena sentejn ħajkunu din jirraġunaw għalik biex niftehmu żobbok u għoxok. L-ewwel 36 months it's chemistry. Issa, irrelevant jekk taqblux naqqa daqshekk imma jekk taqalla għandek chemistry qawwija tibqa'. Issa, u tistgħu ma taqblux imma rrid inkompli l-dajn. Kompli Issa. u għala. Issa, il-biċċa trid beta eżempju jiena ma tfajla tiegħi id-differenza li nara bejn nisa oħra hija di. L-aktar affarijiet sempliċi li għamlu nħepi x'inhuma. Il-ħag meta nitgħannaq magħha eżempju noqogħdu nitfiżdu, il-fil li nieħu magħha ma nieħdu ma' ħadd. Li magħha eżempju nista' nkun tifel
Zaħir, għal-kem nisirawni maċo u bnema la zobbi u kollox, imma maħħan kull literalment tifer zaħir. Li man nisma namilix. U dik li mħabba? Inti tħobba lila. Iwa, t-najdlek. Dik li mħabba. Jek tħobba, kif tista' tirriskja li toqgħod mul maħat? Mela, jek imur maħat. U ġibila l-mart. Le, u mux qed open jgħid. relationship. U qed jgħid. Mux qed jiġġuda Abigail, ma qed tistax tipprova ikollok tibdel open id-diskors kollu. relationship. U li mhuwiex hekk, isek politikant qed tagħmel naqbad dawn ndaħħalu lek ġo rasek. Sorry Mirko ġajda. Issa. Għajat naqbad miegħek ta. Għandu pjaċir. Ta' bajtu bek non lejt il-passja vera ħanolli. Pjaċir, nar titbaqba. Issa ħanamlu di. Anke tfajla tiegħi, toqgħod taqbad miegħi, għallintom in-nisa sajkos fiha. Titbaqba, bro. Titbaqba, wis. Kalma tiegħi. Ħannaqtaw għal-break. Kif niġru ħantik ġiex minuti kemm talaq il-kunċett inti, right? Okay. U ma jwaqfek ħadd, right? Erika. Rajtu kemm jew pjaċir? Narawkom dal-waqt, għandhom kafe. Ma kien filosfu, għalla bżer nifilosofizza. Stop Pepsi sigaret. Għalfej tlaqt. Ma nafx ħanbat ngħidlek Amanda. Ma nafx nista' nagħmel. Ommi ħadha kbira wis meta qatlu l-Kathy. Kellha bżonni. Kajin kelli bżonnok. Sob, għatta kasek bilek, lele barbara. Isek ġurdin ta' nemmen għamma tibza mendellek, oħdok imma, il-jum. Kif jirax l-ek ħasru n-narajja? Għax ma tarax tamel inta? Min minna t-nejfu taħt għas bġab mazramon u. Għajd li minn qatilla l-loħti. Il-bomba li saret ma kienx intiża għas-sinjorina pensa. Tiġifieri. Għadu żball. Żball? Minna li għalli bis ħasset it-telfa ta' Katrin. Minna li għalli Katrin kienet taħħa biss. Reġieħ kien taħħa biss. Skont Emma, dak li ġara l-Katrin ma kienx accident. Għadlek hekk. Ġifieri mhux veru. Għax ma saqsix il-lommok. Jien ħadlek l-oħtok, oħtok ħadetlek l-ommu. Tifla min ħadilek? Min ħadilek it-tifla barbara? Jibda nix il-waħħal fik. Kultant taħares li t-tifla moħu xejn, fim taħares fajni għaw xejn. Ġustizjat li. Tifsel għajnejha. Ma dan nisma tiċċajtax. Ma stanejtix minn għandek. Vera don taħseba fuq xurita. Ma Proset. Proset. OK Home, Panther Road Lija, okhome.com.mt. Tasty barbecued pork spare ribs and beef spare ribs, simply irresistible. Snow White Meat and Poultry Market Imjar. Shop online at www.snowwhite.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Feel the heat.
Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands. Onlineintimates.com. Stenna! Kif wetkom? Asja Tijans, Madonna! Xej, brum! Taġġibna! Madonna! Hunif il-ġewa. Zommu, le, hunif il-ġewa. Zommu, tħaris lejja, ħaresek fil-univers. Breathe out. Zobbi sant l-fiħ. Mela, ħanna tuġiġ minuti Riki jitkellem waħdu. Tlaqna li Flok iġib linna nitkellmu waħedna. Ara, inti fejn tidħol relationships sewa, trid tkun naqab moħħ luċidu u taċċetta r-realtà kif inhi. Trid tifhem li r-reazzjoni mhix just love, hija minn ħafna il-kejk għandek ħafna ingredienti. Daqq għandek kemm tiftijem mentally ma' persuna. Il-kimika, l-esperjenzi li tibdew tagħmlu flimkien u tibnu flimkien. Issa jiena personali tisaqsejni għalfejn tħobba l-girlfriend tiegħek. Inħobba għall-iktar affarijiet sempliċi law fid-dinja biex ittini xi ħaġa għax ixtri l-preżents jew għax noqogħdu mmorru postijiet lussużi jew whatsoever xejn minn da, imma għax ġest hekk immorru nimxu nitku flimkien minn qalbna. Fimt? Niċċajtaw flimkien nkunu naqbdu ma' xulxin. Isni taf kif narani jiena, bħal meta tkun għadek żgħirek innoċenti f'dik l-innoċenza tiegħek. U tkunu intom. Daqqa tiġġieldu naqqa ma' xulxin b'mod onest imma, daqqa tieħdu għalikom mod onest imma terġgħu tarranġaw mill-ewwel. Għalhekk inħobbax li t-tieni xi ħaġa li ma jturix nies oħra fejn ħafna nies huma fejk u ħafna pożi u ħafna. Inkunu. Minuta fadallek jekk tagħmel punt. Inkunu ta' xulxin. Issa. Bija da introduction, Riki, għalli segu. Għallija, toħodlux minuta, għalli Go! Issa, jena nista nara differenza bej, per eżempju, kont single u kont fermazzjoni ma' xaħat. Mu miex easy relationship, salħat mu ma' easy, imma mbagħad inti tkun realistiku, inti minint, u l-fħajja li jattejx. Issa, min ma jizbaljax fħajtu, min li mux bi forsi kun tradiment li zbalja, min ikun għammil ħafna mal-marja u mal-raġel, min ikun violent. Tgħid li nipreferi jaqli billi milli jsawwatni. Ġifieri fid-dinja qatt minti ħajkollok kollox 100% jaħdim l-eksew dik irid tifhem fihom. Ġifieri is-sesswalità tagħkom indrat naqgħa wara 10 snin 20 sena, ikkalma għax huma normali, guys, ma taħxux relazzjoni ħabba sess. Hemm ħafna metodi kif tistgħu idduru ma' ħallhom il-ġurnata with an open mind imma mhux ħadd tmur b'filosofija tal-Antik Testament b'mara waħda u raġel ħadba solvi l-affarijiet tiftaħ. Jekk ma tiftaħx bejnietkom, taf inti tkellem il-mara, jew l-raġel anke tħoss l-istess imma qatt ma tkellimtuhom l-affarijiet. Taf tgħidlek isma'. Komunikazzjoni kollox. Tgħidlek isma' jiena nifhmek għax jiena l-istess inħoss miegħek. U daqshekk inti diffjużjajt tas-sitwazzjoni, tibda tikkomunika. Issa jiena respectfully ma naqbilx sewwa. Tista' ma taqbilx. Ma dili qal di toġobni. Le, hemm affarijiet li naqbel, imma di bil-forsi tiftaħ relazzjoni biex solvija jew li fis-sens jiena nemmen li hemm periklu ħafna kbar jekk tiftaħ. Le, m'hemmx ngħidlek biex issolvi tibda tiftaħ relazzjoni. Intom saqsejtuni domanda fuq se qed tirrifjuta li hemm il-periklu jekk tiftaħha. Imma l-periklu hija tinti ħanejtek inti għandek xi garanzja li raġel jitlaqax wara miċċaqlibielek. Jew il-mara. Mhux dejjem il-periklu toqgħod ma' ħadd ma tix periklu, jekk int bla bajt toqgħod ġo bozza. Tipprova solvija mod ieħor. Il-periklu qiegħed hemmhekk imma iġġib xfar ta' fiġu kondizzjoni. Kif fuq spekulazzjoni wkoll titilqek mara separa jew. Imma tkun mentalità fraġli, fuq speculation kif titilqek? Fuq spekulazzjoni titilqek. Ija. Jekk għandha dubju. Imma tkun tifla insecure. Ija, ma kien secure xa. Aħna kollha. Allora, fisser ma toċċalik relazzjoni. Aħna kollha insecure. Le, minix insecure. Le? No. Ma tgħix inti? Nejr, imma bir-raġuni. Imma nejr. Il-wiċċ li tani, imma bir-raġuni. Għal xejn ma nejr. Ġi mhux ħanħalli raġel jekk qed ġo klab mhux ħajġi babasa jew ħajġi missa. Ma tarax. Qed tifhem. Dik hija ejra. Mela, nbiddel is-suġġett, guys. Kuntent għajtilek id-difficulty. Mela, jien naħseb il-punt għamiltu u ħafna affarijiet. Stenna, Carlos. Nifmek. Ma biex fuq kollox. Importanti ħafna. Stenna naqra. Vera importanti. Ejdin, għamilt li zokkor fil-kafe? Don fid-il-mara. Karta safra. Tini. Oħra u barra. Grazzi l-ultimate tal-kafe, sawa. Grazzi. Mela għandi mistoqsija, guys, għandi mistoqsija. Għalik sajandi. Għan bidda suġġett komplet. Mela. Isimaw sew. Trid tkun taf jekk qarib li ħallina u x'kuntent bl-għażliet li għamilt. Kif. Mela. Tixtieq tkun taf jekk
familjari li madhomx magħna, nannizijiet, ċaħat li fil-familja li kont viċin ħafna tiegħu li issa madhux magħna. Ku tixtieq tkun taf jekk hux kuntent blażliet li għamilt int f'ħajtek. Kif qed jarak ħares lejk issa minn hemm fuq jew minn fejqiegħed ma nafux it-twem min x'inhu regardless. Naħseb li jgħidli x'il-lostja tagħmel bħalissa. Innannu. Innannu? Naħseb. Tixtieq tkun taf x'jaħseb fuqek? Bħalissa innannu. Min jaf? Ma nafx. Ma naħsibx ta'. Le? Ma naħsibx. Għaliex? Naħseb I do my choices jiena jekk nagħmel żball, ara, what defines a man as a man. Kif tispiċċa tagħlaq dak li tkun għamilt, il-pudina li tkun għamilt. Xiġifieri, tista' telabora ftit. Mela, eżempju jien għamilt pudina, naf li għamilt il-pudina, issew insewwiha il-pudina, jew inkella nħalliha kif inhi. Hemm deċiżjoni, jiena dejjem nipprova nsewwi l-pudina. Diki. U taħseb li kif issewwi pudina, like it defines what a man is. Eżatt. The quality of the man. Eżatt. Il-kwalità tal-raġel. Bħalma kien jgħid innannu fejn l-irġulija ma joħodx xejn. U dik imma ma tixtieqx ġifieri. Ma ħarġa saqsi. Poġġi bil-qeda manna. Ħan imbotta ftit. Imma U taħseb eżatt, ma taħsibx lu qajtu għannik. Eżatt. Jibi kuntent. Ġifieri jekk kelli d-dejn bħalma jgħidu bl-Ingliż, I lost an arm and a leg, battu neħħejt id-dar li kelli u ħallast. Ġifieri ma fejn ħammur biċċ il-qudiem u daqshekk. Mhux ħajdu wara dak imbruljum jew hekk. Voldiri mhux għax tipo nippreferi noqgħod bil-ġuħ u jekk għandi xi ħaġa nagħti xi ħaġa xi ħadd nħallasha. Fimta? Ġifieri naħseb li ma naħsibx li ħajkun. Imma hemm xi affarijiet tajt kif ikun nannu ma kienx kuntent. Drogi naħseb. Drogi, il-ħaxixa. U inti kuntent imma bija dak il-ħaġa jew le? Minix ta' minix. X'naħseb li kien naf bil-problema tal-ADHD l-lum il-ġurnata t-nawur film li għalija. Naħseb kikun naħseb. Taħseb li l-ħaxix affettwat l-ADHD? Kienet tejni nikkopja maħħa l-ħaġa. Imma mbagħad il-problema huwa l-abbuż iż-żejjed. Li t-cover speċa. Tixtieq imma tipprova tneħħiha jew le? Waqft clean jgħid. Clean. Clean għat-tieni darba ġifieri. Naf nerġa' nirrilepsja ma at the end of the day. Għax biddillek il-perspettiva. Just a human. Eżatt, tipprova biddillek kull perspettiva tal-ħajja stja. Biddillek ħafna affarijiet. Għax tinnam miegħek naħseb hu. X'ġifieri tinnam miegħek? Itnam like tinaqqaslek l-emozzjoni, le? Le? Iktar naħseb. Iktar? Imma il-feelings hyper emotional per eżempju. Imma l-feelings il-koroħ mhux janqsu jew le, għax ma nafx ġifieri għax jiena l-unika ħaġa li għamlet lil ħaxixa faqat lil ansjetà mola. Skont kont qed pejjeb. M'għandix idea. Għalhekk mhux kollox huwa. Eżempju inti għandek indika, hybrid, sativa, kollha huma strains differenti li ħajaħdmu differenti fuq. U għaliex toħodha? Kont noħodha kont naħseb li hija dik is-soluzzjoni, eżempju għall-ADHD. Għal kollox, eżempju l-ġieħ f'dari, dunni għaddej bija sal-lum, kont nitfa kollox taħt it-tapit. Fimta? Dik il-ħaġa, tipo, ma nafx. Kont naħseb li hija soluzzjoni għal kollox. Imma isa escape, le? Isa escape tiġi. Escape għall-aħħar jew. Eżatt. Li kultant tifqar wiċċek mal-ħajt, aħer tifqgħu mal-ħajt wiċċek. Kultant jew. Jien jekk nifqaħula ġifieri wara diskussjoni tal wara kif qed iżommu l-mikrofon. Ħanna storja żgħira. Pereżempju jien kont dejjem jekk nitlaq mir-relazzjoni, għajt ġimgħa wara ħankun f'relazzjoni oħra. I don't want to stay with the pain tal-breakup. Sewwa jien kont hekk. L-aħħar breakup li kelli wara 10 snin, u bdejt it-therapy, eccetera. Ili issa therapy xi 10 snin. Il-therapist għalt li isma' minni għalt li tidħol f'xi ħaġa oħra. Għattilha l-qas dates jew hekk għamilt li dak il-ġem li le. Għax riditni naffaċċa dak l-ġieħ li jiena dejjem ħrabt minnu. Għandna naħarbu jien naħrab minnu f'irġiel oħra, inti taħrab minnu fil-ħaxixa, imma li entru li nikbru meta naffaċċaw noqogħdu miegħu dak l-ġieħ. U mhux llum kombinazzjoni kelli therapy session. Għax jien pereżempju mbagħad ħafna bil-biża'. Bil-biża' pereżempju li nħobb u nweġġa'. Sewwa. U dejjem ma naċċettaħiex dil ħaġa li nibża jekk nismerra fiha nnifsi. U l-therapist qalt li titgħallem tagħmel ħbieb mal-biża'. Il-biża' tissir ħabba tiegħek għax mhux se titlaq.
L-ġieħ, il-biża, dak flok tmewt u aħjar tajt isma' merħba bih. Ma tkun insecure. Iva. Ma tistax tafda. Ma tittoqgħod magħha dik il-ħaġa. Ma tistax taħrab minnha. Bil-kontra, eżempju. Inti eħex, miex taħrab inti. Nafda miex taħrab imma meta miex mill-feeling taħrab meta tpejjeb. Mill-feeling naħrab meta tpejjeb, naħseb. Milli għaddejt mill-passat il-problemi u ekku. U ġieħ ġifieri. Għandi kelli 3 affarijiet, issa għandi ġiex affarijiet. Waħda issa telqet, all right, l-oħra hija r-relazzjoni ma' tifla tiegħi. U l-oħra hija drogi. Issa, jien kont qed nipprova naqta' drogi, dejjem nipprova naqta'hom drogi. Imma id-drogi eżin taħsbux li da kollox provajt, le jien kollox provajt, mhux ħanqod kollox provajt. Imma il-problema tal-ħaxixa wan u x-xorb huma it-tnejn li huma they keep haunting me. Yes. Sawa, u r-relazzjoni tat-tifla x'għamil żmien peress li kont immur is-setqa ma stajx narab. Ħabba l-problema li kelli kont lift ir-relazzjoni ta' mat-tifla tiegħi. Li dik tfuq ġieħu. U ġieħ kbir, infatti issa ġej battisni nerġa' nirkupra r-relazzjoni mat-tifla tiegħi. Hija xi ħaġa importanti ħafna lija. Jekk m'hemmx jiena għandi set ta' nies li huma vera fakin għal-qalbi għalija u l-unika biża li għandi huwa li mammuċ qabilhom bħal metterriki fil-podcast. Ġifieri dik jiena biss. Ma tmux qabilhom. Mammuċ qabilhom. Ġifieri aħjar nippreferi mmut qabilhom fis-sens. Il-pejn jgħaddu huma milli hu. Milli jitlifhom. Egoista l-ħaġa. Ma dik vera jirraġunaw hekk u ġifieri. Dik l-unika biża li għandi fil-ħajja jien. M'għandi xejn iżjed, ma nibża minn xejn men. Ġifieri ma nibżax li mmut għada jien. U lew di tat-tifla li għandek hija vicious cycle għax inti titlef tlift ir-relazzjoni ma' tifla għax kont għaddej minn drogi u xorb. Imma biex tmewwed dak l-ġieħ li m'għandekx dik ir-relazzjoni, probabbli terġa' dur. Allura ċirku. Ix-xorb huwa depressing. U jiena x'għamilt sabba ġimgħat ilu. Batman ġejt infajt nixrob, ġejt infajt impejjeb nikra. Ix-xorb huwa depressing. Ġifieri. Ma tistax tabbuża bih, ma tista' tabbuża b'xejn. If you go over the top f'kollox. Mhux You're asking for it. Le, plus meta tmewwet l-emozzjoni di. Mhux ħammur ħassibni qabel kont nkun ġol barijiet, illum il-ġurnata mhux ħassibni ġol bar immur nixrob, illum il-ġurnata naqbad. Huwa ħażin. Inta fax imkien fejn il-baħar fil-van, nixrob hemmhekk u norqod fil-van. Top tara affarijiet fuq YouTube u hekk kellima u hekk. Wieħed vera tajjeb fuq dal-affarijiet, vera tajjeb, Gabor Mate. Jitkellem fuq addiction u għaliex we are addicted, għax we are all addicted to something. Per eżempju jiena meta l-ADHD automatika. Eżatt, u jitkellem ħafna fuq l-ADHD. Gabor Mate, sma' minni isimaw, vera tajjeb li l-verenni. U kulħadd għandu addict għal xi ħaġa. Per eżempju jiena ġieli meta nkun jien nafħa naqbad inweġġa, naqbad ħosna ħażin, naqbad fuq Facebook sejrek biex immewwet niġi. Jien naħħejtu. Emmin jgħamil bħali, emmin jgħamil bħalek jixrob, emmin jgħamil imur jinfaqa ma' 4 nisa, kulħadd differenti. Imma da Gabor Mate jispjega tipo il-proċess vera nissuġġeriwlek. Inti. Jien misli? Le. Sajjana s-missu. Mela, il-Kallos li għakan saqsija. Thank you. X'inhi l-iktar ħaġa mhux etika. Mela l-ewwel saqsi s-sinifikat għadi. Le għax ma stajtx nifhem eżatt. Thank you. L-iktar ħaġa mhux etika jew mhux morali li qatt tagħmel Carlos. Jien nista' nagħmlilkom lista. Mhux vera, etika. Mhux morali. Mhux morali ġifieri. Ejja, tlaqna. Ma tantx naħseb li kien maħfar, onestament ngħidlek. Le bis-serjetà, hemm ġiex affarijiet li vera għadhom jokruni sal-lum. Ħafna. Ħatajdhom jew ħatu karta sewda? Le, ħanajt waħda minnhom. Ejja. Waħda. Naħseb li vera mhux etika. Kont għadni żgħir, kont għadni blaħ. Ersaq l-Majkar. U dina kont għamilta fuq ċuċata kbira ġifieri. Ma naħna konna nagħmlu din il-logħba meta konna żgħar. Da qabel paintball, qabel laser tag, qabel kollox. Aħna dak iż-żmien ma kienx hawn xejn minn dan. Issa kont vera konna fl-università, kont għandi l-università. Kemm kellek żmien? 22, 23 kont għadni tifel uraw. Ħadd instemma bħala ċuċata tali, imma mhijiex għalija vera kera kienet. U konna dak iż-żmien konna
nilbsu kollha camouflage, ninżebħu. Kollha universitari minn qiegħed liġi, minn qiegħed bikom, minn qiegħed mediċin, minn qiegħed periti, minn kollox konna, fimt? Ninżebħu kollha full camo. Konna mmorru l-buskett, konna kunu għandna xi 200 ruħ, xi 120 hekk. Ninqasmu xi gruppi u nilagħbu din jgħidulha capture the flag. Ikun hemm bandiera jew base u base u kulħadd jagħti bil-prinjol. Ara kemm konna mġienen. Inwadbu l-prinjol lejn xulxin. Bla protection xejn, kien hemm min weġġa sew, ġifieri konna mġienen konna, imma ta' kien kun żgħir. U darba fil-bidunet meta qabel ma bdiet sew il-logħba konna għandna grupp vera żgħir, konna bdejna grupp ta' 5. Is-soltu bdejta jien, naxtaw l-faddem jien nibdihom kont dak iż-żmien u mbagħad tiġi ieħor u mbagħad ġi Martin, l-kbar ħabib tiegħi u ma liġi Martin. Dak għandu don. Martin għandu don sal-lum. Jekk Martin jidħol fija, bro, għandna bżonn in-nies. Fidi Carlos. And within għandna days minn pereżempju 15 sirna 60, minn 60 sirna 120. Hekk. Martin hekk. U għandu d-don. Jiġbed in-nies ħafna. U imma fil-bidunet konna kazajra u kellna ħabib tagħna daqsxejn diffiċli. Kellu karattru daqsxejn kumpless. He wasn't easy to handle. U kelli ħabib ieħor, ħabib ħafna kien. U da ma kienx jaħmlu l-da. U ħadd minna ma kien fil-good books jew. Le għax dak he was a nice guy, but he was a bit difficult. U għalli, u mhux u biss qalili, kienu xi tlieta, għallu li smaqlu li jekk jiġi dak ħajfottilna l-logħba, bro. Ħajfottilna l-logħba. Għattilhom u għeja, guys, għattilhom bro, ma jistax jiġi da. U min kien dak iċ-ċuċ li meta daru fuq għalulu titkellmu. Jien qed inkellmu, guys, ħanweġġaw il-darra tifel. Għalli bro, jew titkellmu jew aħna mhux ġejjin. Jiena mort. Għatlu brother, għatlu ma tistax tiġi, because there's a situation. Weġġajtu ħafna. Imma taħseb li mhux etika. Mhux etika għandna x'tannejku. Imma x'tagħmel tisef fil-oħrajn? I'm asking. Le, misni mort ngħidlus ma' bro, inti għandek karattru tal-ħara, sorry, veru diffiċli. Ara ma tfottinix, fimt? Ħatiġi ma jekk tfottini, tibda taqla trabil u tibda tieħu għalik u tibda għandna issa qed qaltilkom li ċuċata, ma lien għalija that was the għax kont jiena kont good, jien kont nice guy. Imma meta għamilta dik rajt wiċċu, meta rajt il-ħarsa ta' wiċċu, għax uħossu eskliw. Għajt niftakara, sakemm 15-20 sena wara, niltaqa' miegħu fuq bajja. Bil-kelb tiegħu bil-kelb tiegħi. U mortejlu. Le, u għatlu, ma ttilux għax stajt ngħidlu sorry. Imma I showed him illi, bro, I tried to make it up by overcompensating. Because I think that was one of the most unethical thing I ever did. Because jien kon ġar realizzajt li aħna qegħdin f'mument li qed niżviluppaw, qed nikbru. Is-social circles tagħna kienu vera importanti, għandna tfalu. U jiena l dadajtu daqqa ta' pon, men. Kbira. U weġġajtu ħafna. Għamil xi ħaġa ħafna iktar minn qar minnek. Imma li kienet vera kbira dik. U għalmitni li ma noffendi l-ħadd iżjed ma tismanix noffendi xi ħadd li tismani nidaj ma tismanix. Dak kien ħabib tiegħi, ma tux ikellimni ovvjament. Ma kien ħabib sewa miegħu. U dik kienna dejjem li f'jum ngħidu n-nies ma nafx insemmi. Klim ikra, jew nkella noqogħdu noffendu xulxin fuq xomok, fuq x'missierek u dan u hekk. Ta' ħbieb u ta' meta konna. Ta' ħbieb. U hija. Ħabib, ħanejlek di mhux ħanoqgħod nidejjem, pereżempju l-bonġu ta' wieħed minnhom kien hawn. Ekku jiena għalija jisu xejn mhux għalhekk jekk toffendini lil moxħod. Ma taffettwanix jew tgħid. Klassi dik vera kelma loaded ħabba. Ejwa, naf, hekk titimut sejmu jagħmilha mute tixis. Ma tantx jagħmel mute tafu. Hija. Imma insomma, għalija ma nagħtix kask, ġest kelma, fimt? U il-dastja meta għadda kizmin konna nġru bil-van, tħallas il-van wara paċe fil-lu da. Għalli xaħġa insomma għatlu murħudu fox missierek. U l-għada men, bat li sieħbi li jħor, għalli
mit Mr. Chris u jena. Oh, no. Fimt, u ma kellimniex fucking iżjed, man. Lalla. Ma issa jena t-tilu bħalma nejdilu, s-soltu kontu. Ma konx taf li mit missieru, ja. Ma konx, naf. Ma kien ġamit jew kif ma l-dar sar jafu kol. Il-last. Fimt ċerret nejlek, Ma hija xi ħaġa rikonċiljabbli ta'. Naqat warbu naqa ligo ta' xuxin u Le, jena nishtu. u tmorru bidejkom f'qalbkom. Naqbel. I mean, miex ħaġa li tilu intention li fimt, I mean, alla ħares il-bnidem. Il-20 sena. Isma' ħanajdek ħaġa. Taffetwani ġifiri. Qabel ma taċċen san nżid xi ħaġa żgħira u ħanajda di biex jekk xi ħadd jismani mid-dar. U jgħid hija dik l-iktar ħaġa anetika li għamilt affarijiet iktar anetiċi minn hekk. Waħda minnhom kienet li tradejt mara weġġajta ħafna u dik kera. Fimt u dispjaċina ħafna imma xi raġuni ma nafx għaliex dit weġġani iktar. Ħanajdek għaliex. Għax tal-mara kienet iktar komplessa u din viljakkata. Dik kienet viljakkata kbira. Viljakkata, kon chicken. Kont chicken kbira, dak mistidort fuq għatlu leġbin. Jekk inti nik problem u kelmu int. Jew għalmenu npoġġu miegħu. Allura inti ma tistax taħfer li l-ek nifsek li Dik kon vera chicken. weġġatni li għamilta. Inti Riki. Jien ma nafx narakom bħalkom l-affarijiet, narakom wis qed tkunu marshmallow fis-sens. Illi il-bniedem men, tidu tifmu ħaġa, kam min għandu simpara. Mhux hekk. Kull qatwilet Harwin. Għajda bil-Malti. Ġifieri inti waqt li qed tikber f'ħajtek, timmatura u titgħallem. Ġifieri meta inti kellek 5 snin. Ma konx tifhem kif tifhem issa. Ta' 30 laqqas, issa. U ta' 50 tifhem mod ieħor. Issa, is-sensittività ta' bniedem, daw huma affarijiet sensittivi jgħidulhom. Li bdem toffendi. Is-sensittività tkun għadha naqra rozza żgħir. Għalfejn għax meta nkunu żgħar nqabdu fil-joy diviver, nagħtu kollox bin-nejk, kunu naiv, ma jkollniex jisu dak is-sensittività għax ma nkunx għadna esperjenzajnihom aħna l-affarijiet, ma nkunx nafx ġifieri tweġġaw tħoss. Imma l-bniedem dejjem jifdallu l-possibilità li every morning it's a new day and you can make it good around. Issa, ligo għet ifottikom, my opinion, f'daw kull problemi kolla Alright, ligo, guys. Ligo, jena provajt. Ħaniklu ta' ħan fehmkom. Ligo tal-bniedem biex jgħid sorry sibi bsa ħafna. U saħan sieta jġustif, jgħot jibni ħafna montani biex jaqbizom. Mux għaxem dawk il-montani biex tmur fuq bidem tgħidlu isma' sibi. Dakin rosti offendejtek, bisek ma konċ naf skużani, hija sempliċi biex tagħmilha. Imma ġol moħtal bniedem. Iwa tini ġanz. Għamilha. Naf, imma nispjega lin-nies għax qed naraw aħna l-erba'. Għax il-messaġġ tiegħi huwa li jasal għand in-nies mhux għandek. Xi domaturi biżejjed. Issa, Sajan għamilha qal. U dak ma issa tini ġanz. Dak ma reċiprokax lura. Ġifieri ma ħafirlekx. Issa, jekk it-tun ġanz nibni l-argumenti dawn fetu ma naqgħod qal. Aw inti tawwel, Għax tittifem msewla għaffajt. Issa, met inti għandek li go qed jinterferilek fin-nofs, jaħdem on both sides, one biex tasal tmur tgħid sor il-dak li jkun. Jagħmel ansammur tabli l-affari għax ta' fuq seħħa joħodha ħażin u tibnek dal-ħafna excuses miegħek innifsek. Biex dak kollha ma tkunx ma jkollokx il-bajt biżjed, mur tgħidlu isma' men. Skużani għaffiċ taqalla miegħek sorry. Dik qed jibnilek ħafna muntanji biex taqbiżhom. Mill-banda l-oħra r-receiver hemm għandu choice. Jew ikun humble biżejjed u honest u jgħidlek isma' naf you didn't mean it. Għadda żmien ma ġara xejn siebi. Tabtiba fuq spallej xuxin u midet hemm. Jekk li ieħor għad għandu resentment ta' qabel u anger u ħaj żvugaħ ġo fik. Sfortunatament jaħdmu hekk in-nies, ġifieri. Jekk inti ma tkunx int li xtuf il-verità ħasra għax inti tkun qed tielu vera senza intenzjoni ħażina. Imma meta bidem jaddu 10 snin, 20 sena għadu jżomma, kwalkosa nonva mhux fik imbagħad tkun fih. Le, huma jgħaddux iżomma. Le, immaġina l-ħares iżomma imma jien ħassejt għax li fuq ċuċata milta, fin fuq ċuċata kissirtu dal-bniedem. Imma ħana lek qed Riki, għal darba tnaqbel ma' Riki. Madonna. Guys, ma tiġri. Alleluja. Li qed jgħid Riki hu li meta tirreaġixxi daqshekk bil-qawwa. Mara miegħi history fid-dinja. U ħanispjegalhom x'qed tajt, ara naqa'. Ara fimtek sew fuq kollox. Li meta tirreaġixxi b'mod daqshekk kbir lejn xi ħaġa li mhux daqshekk enormi, sinjali għandek xi ħaġa ġo fik. Xi wġie fik li qed iġġorru miegħek għal ħafna snin. U bl-aġġir li għamilt inti, you're triggering that u qed nirreaġixxi mhux ħabba l-ħaġa li għamilt inti, ma ħaġa ħafna kbar li qed inġorġu fija. Ħalli ħaġa Tajja paħta Riki. Thank you.
Mela, l-ikbar ostaklu għandu l-bniedem huwa nnifsu dejjem jekk taħdem l-equation. Mhumiex in-nies, mhumiex ġarlek fit-tfulija, ommok biss. U int overcome yourself għal Nietzsche. Jiġifieri, kemm int kapaċi tara fil-weaknesses tiegħek. Iżbu plandek f'ħajtek biex niftehmu jekk intix bdem kiesaħ mibli bik innifsek, intix bdem superf, taħsibx li dejjem differenti minn ħadd ieħor, inti aħjar minn ħadd ieħor, araf dawk fuqek. X'kien taraf dawk fuqek? Hemm tix kelmiet, acceptance and surrender jgħidula. Acceptance and surrender jiġifieri kull ħaġa qed tiġik fil-ħajja. Ekku surrender. Issa surrender hija li fuq ċertu affarijiet eżempju jiena mit lil kelb. U nqgħod li ħanibqa' nkisser rasi mal-ħajt sena sentej miet. Mhux hekk biss, għalija surrender issa. Inti tissib domanda għax aħar domanda għandna ċans nagħmlu. Issa fejtu dawn l-affarijiet ta' hard feelings. Għala bibu. Ta' meta bniedem isma' l-podcast ħajgdu kemm ngħid jiena alla mhux intom. Dawx għandna time limit aħna. Issa il-biċċeda, meta inti jkollok daw il-weġġat il-mara qalbitilek ir-raġel kellu xi jgħid miegħek, ir-raġel qalibek sawtek. Il-biċċeda mhux x'għamillek ħadd ieħor, x'għamillek ħadd ieħor m'għandekx kontroll, imma inti issa dik l-esperjenza kif ħadd toħodha. Jekk ittużata ħatarka inti biex tibqa' sejjer ħajtek kollha, għax jridu taf x'għamlu li mela ħaqhom, ma nagħmel. Tistax, inti tgħid isma' dak il-bima raġel li kelli u dik il-bima mara li kelli li trattatni like shit. Jien imma mhux ħan irrepetiha fuq ħadd ieħor għax naf xi tfisser li ħadd ieħor iġibni like shit. Jiena naf għaliex inħossnijek, jien ħossnijek għax ma kont bully. Inti bis-serje Sorry, għax irid nispjegadi. Jiena kont bully ħafna u għax ħassejt nibbulijajtu. U dika. Isma' dik għażel aqwa waħda u ħajwiġibha kulħadd inkluż int. Ġej għax di l-aħħar waħda li ħanamlu. Ġifieri. Ija. Kieku tista' tivvjaġġa fil-ħin fejn tmur. Dik ħanamlu l-aħħar waħda. Għax l-aħħar kollha fuq sex qegħdin moħħkom fis-sex intom. Mela, steamy sex ma' barrani jew ma' wieħed mill-ex tiegħek. Issa, qabduk fil-fatt twemmin. Kollha bsata ġewk li. Moħħkom fis-sex. Ġew kollha lilu. Namlu dik vera għandek raġun. Vera. Jew saqsu ta' Lalla, spiċċa taqbel miegħi f'kollox. Madonna, qed ninkwieta, Problemi. Jiena ismani ħanajt xi ħaġa. Tant. Ara għandkom ġomandantom għax tarik vera naqtal qamel. Ħana għandix waħda jien ukoll. Mela żomm ħanagħmilha wkoll di. L-iktar ostaklu li faċċjajt u kif inbdilt. Dik sabiħa, nagħmlu dik. Kulħadd jgħid dik. Mela l-akbar ostaklu. Issa, ħana ċaġa dik iżgħira. Jiena hemm ħafna momenti fejn naqbel miegħek wan. Tu jien persuna li nħobb nantagonizza, ġifieri anke jekk inkun qed naqbel miegħek, ħanidħol ummerik. Rompi palle biex rompi koljoni ġifieri. Iżda, l-unika ħaġa li nħossni ma naqbilx miegħek in general sewwa li kultant inħossok tiġġeneralizza. Jiġifieri taqbad teorija u tixħitaf. Jiġi li nagħmilha għedi. Allura probabbli għalhekk qed iddeqni fik għax naf li nagħmilha jiena. Li tixħitha fuq kulħadd. Li ma tistax nagħmel dik. Ma tistax tgħid kull raġelek jew kull marek jew. Qatt kull raġel 80%, 75% dejjem hekk dal-affarijiet. Imma pereżempju tirraġuna fuq is-sesswalità jew fuq kif taħdem relazzjoni, kategorikament tajt hekk di, imma hemm il-ħajja komplessa. Inti s-suġġett huwa ħanek għamil li podcast fuq is-sess biss u tieni sa'tej biex niftaħulek. Inti issa stididni fuq il-podcast. Issa nagħmilek u nagħmlu wieħed fuq is-sess biss tajjeb. Jew ġimgħa 10 fadal. Il-ġimgħa Mirko. Ara meta ħanamluh. Issa għax issa għalek il-sess kumpless biex infiem strati differenti, irrid sa'tej. Inti meta tmur għand sessuologu. X'għandek inti? U jgħamurħu pirmlaw, mux jek, li jibda għara x'għandek, ix kondizjoni psikoloġika li jek nitkellmu daw l-affarijiet. Ftemna. Mirko, mela għanna podcast ieħor. Mela, sajjan saqsa l-ikbar ostaklu li diħa tkun l-aħħar ħaġa, ġifieri nidħlu fija naqasew. L-ikbar ostaklu li faċċajt u kif bidlek? U kif bidlek? Min jixtieq jibda? Min rrit? Mux ħanibda jinta, jena għadni kif bdejt l-ewel. Nħatra salla nejt. Jena, l-ikbar ostaklu bħalissa għadna ma nafx kif ħanibda. Bħalissa? Ejwa. U xinu l-ostaklu ma? Ostaklu kbir, Li hu? Ma tix titħol fija? Ja, ma nitħolx fija, ma ostaklu kbir ma bħalissa. Imma flima dimensjoni, jena jdu għek. Ħajja personali tiegħu. U tipo, ma nistax noħroġ minna l-ħaġa, affettwatni vera ħażin. U ġieħ. Sentimentali, immagina. Sentimentali. Li huwa 95% tal-problemi li konna aħna kollha. Nista' nagħti ġiex pariri?
Jiena għatma kelli heartbreak, għatma weġġajt. Sa dis-sena. Dis-sena mbagħad. U jiena konnajt dis-sena. Jien konnajt, għax jien kont nitlaq. U konnajt kemm aħjar kieku jitilquni, kemm nixtieq jitilquni għax noboda din li nitlaq. Jien żgura li titlaq int milli jitilqu. U dis-sena l-ewwel darba telquni u kont ġifieri saqsil Carlos. Biċċa tal-art. Ma nistax niffunzjona. Ma nistax niġi x-xogħol u isma' inti qiegħed silent il-mobile. Għax emoji li diġi. Isek Franco de Bono. Jien mhux il-pappagal tiegħek wara. Tie, fottiti lu. Mhux nobondek jien problema. Actually, persa ta' Wiedbek ħanna Zelda bħala l-akbar ostaklu, mhux l-akbar ostaklu, ma wieħed mill-akbar. Kontatni kemm ħirġa minn 10 snin relazzjoni, għamilt relazzjoni qasira u di relazzjoni qasira vera affettwatni meta għax inqatatek, jien ma stennejt xi ħadd inqata', kienet komplessa u millum għal-għada spiċċajt dal-vojt enormi. Ġifri l-għal faċċajt 10 snin relazzjoni li tlaqt minna. U mbagħad faċċajt da li telaqni f'daqqa. U għamilt l-ewwel 3 ġimatek zombi, fimt? U ġie fiżiku, ma ċint għandek ġallu ġie fiżiku. Ma jiena u ġie ma' ġismi kollu. Għax ġie psychosomatic dak jedulu. Le, ma nsibx li psychosomatic, għax ġili kelli psychosomatic u koll, jina għamin kollox kelli. Le, da just l-uġieħ ta' depression, li ma uġieħ ma, madonna, jinn kollu ansieta uġieħ. U anka dik il-longing, you want that person, għax inti ġismi. U ta' daqqa kbira x'qatt ma esperienza ħadd u esperienza ta' dil-età. U barra minn hekk inti filli għandek il-hormones f'ġismek, fimt għandek it-tanni, għandek il-bews, u filli m'għandek xejn, tipo il-hormones jitqalbu. Jiena li vera għenni, u ġviri għenni sal-punt li s-ġimat wara kont fjura, Sa' kem wasalt sal-fjura s-ġimat wara l-ħajja bla sens, għalix għetnejx, tipo, mur fuq dates ta' Tinder u najt xil-Madonna għetnamela, u ġviri, niprofa nimla l-vojt bċaħġa, ġviri, kienet jibsa. U replacement, su. Ma bdiċ taħdem replacement, xej. Edem, imbus il-xaħat, u għat li timbus il-xaħat, t-najt xil-Madonna għetnamela. Tipo, li għanitni, li għacċettajt l-ġieħ flok ġilitlu, ma provajċ n-neħieħ l-ġieħ b'affarijiet oħra. Għattem għat fuck it, ħan weġġa, fuck it. ħan għat fucking weġġa, mux niprofa naħrab minnu. L-ġieħ taħrab minnu ma jitlaqx minn. Jek taħrab minnu bil-alkohol, kif kontet niprofa namel jimbirġi l-oħra, tittoqot miegħu l-ġieħ u tħallih jgħalmek. L-ġieħ jgħalmek fuq kien nifsek dik waħda. Mbagħad fuq dimensjoni iktar superficiali, kont immur fuq YouTube u hemm daw in-nies jiddokumentaw il-breakups tagħhom. U kienet tgħinni, għax tarhom day 1, day 2, tarhom kollha proċess sakemm isu wara xarejn 3 xhur. Tarhom isiru u inti meta tara dak il-proċess tajt ejja, like This will pass. Tqawwi qalbek, isma' għadda minn u tħossok ukoll. Qatt ma esperjenzajta qabel. U tħossok ukoll, mhux jinbiss għaddejja minn dal-uġi, ħala daw kollha għaddew minn dal-uġi, like sim ta' kulħadd għadda minnu, tħossok aħjar. U li tara l-persuna li ħażina ġeb u 3 xhur wara isa fjura li għamilt li ħafna koraġġ, ġifieri dik li noqgħod mal-uġieħ u li imma dik l-iktar men taħrabx mill-uġieħ, dik. Titkun, tiftakar xaħt l-ewwel li tagħmel pudina u tajt jiena raġel. Like, intu toqgħod fl-uġieħ, ħajtara kemm jien fucking raġel, qiegħed ma' l-uġieħ. Taħrabx minnu. Nipprova nifloat float, u le ma ħossok king li qed toqgħod bl-uġieħ, ħajt jiena toqgħod imma taħrab minnu inti Rusi. Issa le, prova taħrab. Ħaġa. Stoicism, Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus. Fittex fuq YouTube, dealing with rejection, dealing with loss, dealing with feelings of abandonment, u ibdi ismaħħom. And bro, isma' minni, ismaħħom, and they will... Isma' Carlos. Għax li għanuni ħafna. Carlos, int kemm domt? Meta? L-aħħar waħda? Le. L-ewwel waħda? Wara relazzjoni tiegħi dam snin, Carlos.
Imma sekonda, aħna wara reazzjoni tagħna tkissret ir-reazzjoni tagħna. Imma għaliex? Ħana ngħidlek eżatt. Ma ċettajt. Ħaġa ma ċettajtx xulxin, u t-tieni ħaġa, le t-tieni ħaġa kien hemm ħafna exposure. Ma tixta' dik għax għal konna naħdmu flimkien. Tittaqta. Jiena għalija exposure. U dan jgħidlek Marcus Aurelius jgħidlek. Ġifieri jiena unfollow biex mhux nibqa' nara l-stories. U m'hemm bżonn tagħmilha biħdura, tagħmilha b'ċertu self-preservation. Ismaw, xorta kont nidħol ġo Facebook ġifieri biex nara x'qed jitla' ġifieri. Kont nipprova kont ngħid ma nidħolx, nidħol. Xorta kont naqa'. U tittaċċetta li ħajkun hemm perjodu ta' uġieħ veru, kif qed tajlek tibqa' miegħu l-uġieħ. Isma' aħna kollha għaddejna minn. Mhux hekk. Jiena għaddejt minna dis-sena ta' 45 għal kelli oħrajn imma din issitek ħafna. Ma dejjem ħajkun hemm waħda. Le, you know, dik ta' the one that got away. Forget it sound back to square one. Eżatt, dik. U barra minn hekk naħseb meta xi ħaġa tweġġak tajt jiena ngħid illum il-ġurnata ngħid għax meta kont fiha kont qed nitkellem ħażin. Ngħid sinjali kienet importanti u ħallit li xi ħaġa għax kieku ma ħoġġetniex daqshekk. Le, mhux hekk. Allura naqsexta. Riki. Minn dak kollu qed nisma' nirrealizza kemm aħna short memory l-bnedmin. Ġifieri. Inġiri weġġajt jew. Uff, heartbreak kellek inti. Miljun waħda. Ma mara. Ma mara, ma ħbieb. Imma ma mara kellek inti. Iva. Mhux hekk, xofja. Għax nimmaġina hekk inti. Le, ismani, jiena bdem individwalist ħafna. Imma il-problema ta' individwalisti hija illi itik kollox ukoll. U l-enerġija ta' individwalist mhix tafhem li minn, ġifieri bad xebba tidħollok fuq il-podcast. Anyway, issa il-biċċieda. Meta kelli 15 sena u weġġajt, dik kienet the ultimate pain, kien terribli. Għantu kol tissemmu tal-axħar, għax-short memory. Meta kellek 20 sen inti, kellek esperienzi, dak iżmien ta' daħħar waħda u dejt il-Madonna kif farrak minn dal-uġieħ. So, kieku l-bnidem jiftaħ naqal memorji iktar, jinduna il-ħin kollu cycles. Le. Issa. Riki, le, Immint l-ewwel darba li għatmeċta. Inti mux patla, inti xrabtet, inti kont, inti qabel li inti taqbez ġoħra bil-rebound guys. Ma jien nitlaq. Iwi, ma titlaq biex inti ma titladdix minn dak il-pain, kull darba fitajtu inti, titlaq u taqbad ma ieħor mill-ewwel, you never face it. Iffaċċajta dil-ewwel darba, għalhekk qed taraħ terribli. Le, stelaqni, appuntu mhux l-ewwel darba. Ma kellix kontroll. Imma l-ewwel darba u dom ħafna biex tiffaċċa. Issa, jiena meta kont żgħar kont bil-kontra ta' ħafna nies kelli bil-fors ma kellix option, I had to face my demons minn ta' 3 snin il fuq. Għala. Bil-fors u ostili ħafna rridu nagħmlu podcast fuqha. Jekk f'ħajti s-sofferenza li għaddejt minnha jiena niktab mhux ktib ta' terribbli milli għaddejt. Imma, speċjalment psikoloġikament, to keep myself sane, I had to solve them. Għalhekk problem solver kbir, speċjalment għamilt business u jirnexxieli f'ħafna affarijiet għalfejn. Kemm se toħloq li problema jiena, bum ħansolvija. Għax moħħi sar bil-forsi rrid insolvi nkella ħammut. Fimtek, imma kieku kellek tajt l-ikbar ostaklu. Ma tistax qalbi. Għax għandek ħafna. Imma kieku kellek. M'hemmx number 1, għax tiegħek inqabad fiċ-ċirkostanzi. Tista' tażel wieħed minnhom għax nix insir nafa dil ħaġa fuqek. Hemm ħafna. Ħanajlek inti again, bajt li naqa' ġeneriku. Nixtieq nkun naf biex tajli, għax inti tajli għax insolvihom, nix biex insir nafek. Titilħin ħafna biex insolvihom. Le, mhux biex jett tajlek. Tina eżempju għet ostaklu u kif solvejtu u xħat minnu biex nifhem għax jekk tibqa' fil-ġeneriku. Jien mhux se nieħu xejn. Ma tantx tista' ngħidhom, għax hemm f'kollha jinvolvu terza persuni. Ma kienx hemm ostakli li ma fem tiegħi wkoll. Jinvolvu terza persuni u mhijiex fair li bina ma jkollux ċans jista' jgħid tiegħu u jirribatti. Li nista' nagħmel ostakli personali li ma jinvolvu. Li nista' nagħmel meta nagħmlu l-podcast li jmiss. Kellek inħalli nofsija tliet kellek ostakli għaltaqma taltqajna aħna semmejt li koċċi m'għandhomx jaqsmu ma' nies oħra. Milli għaddejt minnu f'ħajti jien u arrestawni għal xejn u drogi u 3 statements kontri għal qorti u ħajbuni 20 sena ħabs. Imma pereżempju arrestaw għal xejn, ma stax tgħidli fuq dak l-ostaklu. Nistima, it's nothing fejn li għaddejt. Imma huwa għalih mhux xejn. Kien part ta' New Year's Eve dak iż-żmien kien dak iż-żmien waqt il-każ li seħħ, għalija kien lar. Ma l-mġġor għandi 42, konti għed parti New Year's Eve. Kif tallimt minnu? Konti għed parti New Year's Eve, jena kien hemm 2 edin overdose, ma nafx ġifiri overdose, ma għad maħad drogi jena. Kemm kellek żmien? Kelli 18. Kien il-parti tal-millennium, ma taqleb il-najt, kien sinfonja, kien rekasni. Emmek. Jien mordi xtrajt la Pepsi Sprite kien lira u tajtula tixorbu għed mal-artek, tilaħa, għax tħassarta.
Wara 3 kwarti ġew, dak iżmin kien hemm alla jaħfel għal-45 għadha ħajja, CID ġew xi 5, arrestawni, ħaduni neżżawni Arwin fiċ-ċewli, ħaduni drug squad, bdew jisabtu kemm jifilħu issa tkun taf x'nagħmlulek u teddit u daw kien hemm. Għażgur li tajta droga. Għax ġarala di daħlet overdose dispersa tant. Li tfajla, u dak iżmin fin-night kienu ħoroġ fuq drogi. U di u sħabu ma jikxfux lil pusher. Waħlu fija li jimbetilhom id-drogi, ma li nkelli 3 min-nies għadu lill-pulizija li dak ara biħħel għal-ekstasi. Innoċentament m'għandix naqsam xejn. Anyway, u għaddejt minn burraxka ġifieri inti għandek 3 tal-qorti jekk ħajġdu f'kontri li huwa dak biħħom na drogi. Am fakt minn kont murax għaslin ħabs ta'. Mbagħad. Mbagħad ħriġt minna. Qed tifhem twila naqal istorja ma basta tittalaq ma tistax. Kif tallimt minna dil-ħaġa? Tallimt ma nafdax qalbi. Tkun naiv. Intom semmejtu tafda u ma tafdax inti tafda. Tittarblu l-persuna, l-ewwel kun stupidu. Aw min jgħidlek taf kemm inħobbu minn nies nafda kulħadd ngħidlek isma' dak merdajtu x'sew sabiek fil-ħajja. X'ħin inti tibda terdaw sew, tibda tagħżel fejn għandek tafda u sa fejn għandek tafda volja mar-raġel u l-martek ma jfissirx mex tħobba. Għalhekk biex nagħmel podcast tal-affarijiet sewwa. Inti il-mara tiegħek ħadd tħobba 100% u r-raġel tiegħek u tfal ħadd tħobbuhom 100%. Imma ċertu affarijiet jridu jibqgħu tiegħek personali. Inkella tkun tajtu kollox il dik il-persuna u jekk jiġi biex jitilqek jew titilqek, bum ġolimbu inti. Għax il-ground sjak liftom kollha tajthom. U dak huwa żball li forsi ma jagħmluhomx lin-nies relazzjonijiet. Inti tiżżomm lilek innifsek dejjem tiegħek innifsek għax int m'għandek xejn fid-dinja, l-mara mhix tiegħek, ir-raġel mhux tiegħek, it-tfal mhumiex tiegħek. Erġajda di inti tiżżomm. Inti tiżżomm lilek innifsek, tiżżomm ċertu grounds dawk tiegħek. Il-għala għax when shit comes int fuq nifsek ħataqat on your own, issek inti. Kieku taf kemm għandi bżonn nismaħħa dillum. Imma il-your own tiegħek kun tajtu kollu l-mara. Qed nagħmilek kumpliment, Madonna. Thank you. Ma x'għod għandek daqqa ta' mikrofon għax. Xek, ħadd naħħu ħafna marshmallow. Issa il-biċċa ma talbaħat miegħek. Ismani. Ħalli l-ħajja ċħala sajn. Kull ostaklu għaj, bes kull ostaklu differenti. Jena dal-ostaklu, mpoġġi ostaklu ieħor li kien meta kelli raqqat il-kelba, men. Daqshekk ġifieri jena daw iż-żewġ. Dik jibsa u jien tlift 100,000 euro, men. Frodawn in-nies u ma tajtx kas ma ħabbit zoppiħa. U kellina. Kemm kellha żmien il-kelba? Kellha 13-il sena. Kemm U tipo dawk l-ostakli. Kif kienet id-deċiżjoni? Kanna radu. Madonna, jien għandi 3 u ma nistax nimmaġina ġurnata. Ommi, fin 40 kelb jien fajdi. Madonna. Kemm? Mint għandek eżatt, x'int għandek. Ma jiena daw jorqdu mumi, fim. Anka tiegħek. Anke l-kelba tal-ex pinġejt għax nimmissja. Il-kelba jena klip nħobbhom naħseb iktar minn nħobb in-nies, ġifieri. Jien fissata, Madonna. Le, Ara, jiena taf x'nemmen ħafna. Dak huwa l-ikbar ostaklu li qatt ħaniffaċċa jien. Tant tajtek, ma tistax tajtek. Ħanidilkom ħaġa, nota ħaġa wkoll f'dil ħaġa li qegħdin tgħidu intom, innuqqas ta' knowledge ta' bniedem ġelek tibża. U l-biża it cause you pains tal-muwa dik. Il-biża tal-unknown x'ħajġri Madonna issa kont. Mhux biċċaj triki. Isek qed tkellem ir-ruħi bħalissa. L-affarijiet tajt eżatt. Nafx x'qed titkellem, ma ċarba naqbadlek fuq dawn l-affarijiet, nafx għandek. Lex illum kombinazzjoni qiegħda f'dil burdata li għandi bżonn nisma' ċert bħalissa. Kompli sabi, rajtni? Għamiltlek komplimenti ieħor tajjeb. Sa fl-aħħar mhux qed tiżżewġ għax għarus issa. Sa fl-aħħar tiżżewġni. Għadek astafa xi tidħol ma naqbix fuq per-relationship. Niċċajdaw. Għax tikoll nitfajla. Mela. Imma il-biċċieda illi bniedem jibża mill-mewt għala għax ma jafx hemm. Bidem jibża minn eżami għala għax ma jafx se jmur tajjeb. Bidem jibża jibda il-ġob għala għax hija tsejf dik il-babel u ma jafx x'kien ħajabel il-jump li jmiss se jseħħlu. Il-biża hija l-frott tal-pain tagħna kollu. Ħafna minnu. Issa when we start to deal with losses fejn jidħlu emotions, mewt u whatever, l-ewwel kelb ġrali bħalu. It-tieni kelb naqinqas id-doża llum il-ġurnata jmutu li klip jiena xi efix li ta' fis-sena. Qas intella Facebook u xejn naqbdu, naħarqu jew nitfnu waħda minnhom. U ma nibkix, mhux għax m'għaddix inħobbhom, għax fim tisma' dak il-proċess tal-ħajja ma' żmien tibda tifhem kollox u tibda tassorbi kollox. Xi darba jridu jagħmlu hekk lili. U tibda inti iktar kemm tikber, iktar trabbi oxra, mhux ssir salvax kif jifhmuha nisew kattiv. Imma tibda tisma' da jrid imut b'xi ħaġa l-kelb, sa mhux biex juħija. Daqqa tajruhom li daqqa kienu lill-velenu tal-bebbuġa, mi jrid imutu. Issa iktar kemm inti oħra, jinkellek klip oħra.
Ma di kienet differenti, di għamilta għala xhur nikbija. Dejjem ikollok is-soft spot lejn xi ħaġa iktar xi ħaġa tħobb iktar mill-oħrajn. Kelli miżibilju, ma di Anka jiena għandi waħdek. Jiena kolli ċertu affarijiet. Per niddispjaċini kelli karozza, għattajta men. Għattajta għax hekk. Dak il-ħin qed għattaħħa, ma wara d-dispjaċini. Karozza? Karozza. Kif tqatta karozza? Għattaħħa żarmajt tal-parts, biex żammejt biċċa waħda mbarazz oħra, jiġifieri bħala. Ma dik affettwatni x'inhom il-ġurnata, jiena għandi ċertu emozzjonijiet li oġġetti, fimt jew nies jew annimali, jiġifieri jekk jiena. Trabat mal-oġġetti. Eżatt. Jekk pereżempju tuġobni jiena din oġġetti. Taf. Karozzi. partikolari. Karozzi, meta kolli karozza nkun vera pastas qareb, imma ħajjanu għadkwieta bla karozza. Jiena żebi karozza kelli xi 60 karozza. Fajti. Dik jkun nagħlqu. L-ewwel waħda kienet qalbi. It-tieni waħda qebad il-ġurnata meta nixtri karozza ma nixtrix għax toġobni biss jew. Isma' dik kemm hi. Fis-suq qiegħda hekk. Mela dik ħadd xabba lil bajt sena oħra, ħana ġbor flusi b'dik il-mentalità se nibdixxi. Le, sabiħ dik il-mentalità. Għalfejn? Għaliex ma' żmien titgħallem. Li mhux ħalaw. Mela jiena dak kollu li għaj possessa mħaw u fil-possession sistu anke li mħabbit tiegħek, they have to go. L-attachments, ara, il-Budda kien qal, cravings and desires are the roots of all pain. True. Dawk huma il-pain tagħna. Issa dak tista' twadbu fuq kollox dak is-suġġett. Ekku, għandek raġun. Issa darba nagħmlu ħwieħ tridu nagħmlu podcast flimkien hawn ieħor fuq idu. Isma' Buzz, ħadd gost. Għadek irrabjat miegħi jew. Yes. All right. Minna paċi. Tajjeb. Guys, well done. Grazzi ħafna. Ħattu Buzz. Ħafna. Jiena vera ħadd gost. Thank you, Carlos. Kien hemm lok li nkomplu iktar, eh? Thank you, Abigail. Thank you, Sajan. Thank you, Mirko, hemm wara li ħallejtni nagħmel irid bil-mikrofon. Stajna nagħmlu. Stajna nkomplu iktar imma Madonna Riki tawwalu. Torta Riki. Ħanerġa' nibda. Għax inti. Vera persuna li naħseb. Tajjeb. Le, tajjeb għall-inkejja nħossok. Fimt? Nuhu pjaċir ninkik. Ejt it-tfajla tiegħi ħatara. Ħin kollu jinkuni, ħin kollu fuq dik jilagħbu ludo u jagħmlu li ta' affarijiet ta' ħin kollu biex jarawni nolli kollu. Eżatt. Tieħdu gost anku tarawni ninkazza. Titbaqba vera. Jiena non vera qatt qatt nisma' ndurajt vera l-iktar qatt nisma'. Dal-filosofija. Bħalek eżempju inġili nkun qed nirbaħ. Kalm tal-ost. Inġili nkun qed nirbaħ kolli l-karti kollha fir-rami. Għad nibelaw f-sar minnu. Imissa inti bit-teoriji l-filosofiji kollha tiegħek u l-Budda tira l-Budda niżel. Issa ħaresna fil-mera u tajt kif jirnexxi la Abigail Mallija tinkini u taħrani. Dil-ħagġa tinbiddilha fija nnifsi. Eżatt, u Abigail Mallija. Ma mhux tistidin nies minn tad nies Abigail Mallija vera. Issa biħtieqi għalik huwa dab. Li ninkik. Tinkini. Jekk inti mhux jekk inti ħanbiddel dik il-ħaġa. Baġ gost ħajfdalli. Ħad bażni. Vera wkoll. Il-knowledge il-bnem jobodu, dan sija li jħobbu l-bnem il-knowledge. Bnem jħobb l-ignoranza. X'ignoranza żommok fil-comfortable zone. Mela. Le, knowledge jittorturak. Lejna knowledge immut. Fil-fatt jgħidlek ignorance is bliss. Jillest li mmut nkun naf. Nkajn. Meta Sokrates kien ħajmut, għallu l-meċ tibża. Kien fi xar ħabsi u tafvelinaw tawilu għal-mewt. Alla misma, alla mġiġ options hemm wara l-mewt. Alla jew dak li jgħidu li hemm ħajja wara l-mewt. Alla mela f'dak il-każ bomba. Għax niltaqa' mal-filosofi li mitu qabli wara kemm ħan iddiskuti filosofija magħhom. Alla jew għamlu b'xi l-oħra m'hemm xejn. Ara f'dak il-każ ma nkun naf xejn. Eżatt, imma veru. Jiena għandi l-moħħ ta' Sokrates. Fimt, jiena nħobb dak I jump into the unknown, nagħmilha jien. Bħalek, jiena I want to die with curiosity. U Sokrates għajt, wise is he who knows he does not know. Mhux hekk. Tifhem? U fuq dik il-nota? Nagħlqu dal-podcast vera interessanti. Profond. Grazzi ħafna dan il-podcast ikompli partu xi darb'oħra. U bad forsi u naħseb ħajkun hemm part 3 ukoll. Sakemm ma tibdax l-Amerika. U le issa naraw. Online. Nagħmlu screen hawnhekk. Inti screen, ma tiġġel. Xorta wadda blu xi ħaġa l-laptop tagħu. Għamlu minajr ħalli Riki ma jagħtin keħħat. Guys, issa għalikom di. Tidu tagħmlu domanda intom għal-guest li ġejn warajkom. Ok? U tapriki u domanda tiegħek. U tiffirmaw, guys, idkom tiffirmaw, U min huma l-guest nafu min. Le, ħatatuna domma mistoqsija biex nżidu mal-mat. Nistgħu aktar minn darba. U lilkom narawkom il-ġimgħa. Ciao guys, thank you very much.
Thank you. L-għalkem ħad gost. Bomba, guys. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, CMYK,